Nirridafaw ngħidu kemm għall-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Podcast tal-ġod! Fuq il-Podcast tal-ġod! Mela, tlaqna. Merħba l-episodju ieħor tal-podcast, illum fl-istudio magħna għandna lil Mario Filipazzo Pardi dal-aħħar kien fil-kontroversja ta' xieħa, kemm Mario kemm il-darba kien f'kontroversi. Mario huwa direttur, attur ukoll għamel ħabta, huwa kittieb li anka ħadem estensivament fil-fatt l-iktar li ħadem kien ġewwa l-Kanada u ġewwa l-Amerika. Ma sibx li jeħtieġ introduzzjoni dwar Mario iktar minn hekk. Qabel ma nibdew, tajb infakarkom li dawn huma l-azzjendi li jibqgħu jagħmlu dan il-podcast ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa possibbli u dawn huma il-Maple, grazzi wkoll il-ħabib kbir tiegħi Derek Meets. Free Hour, Stretta Beer, grazzi lil Kutriko, Shoulder Compliance, grazzi lill-Aġenda li wkoll illum sejtuna ktieb għal kemm għal Mario u kemm għal Patruni, grazzi l-Garmin, E-Cabs, State of CBD u kif ukoll il-Positive Vibrations. By the way, lejla ħireġ jew ħareġ l-episodju ta' ġan. Ħireġ 10 minuti oħra, 8 minuti oħra. Insomma, għal min jixtieq jissieħeb ma' dil-komunità fantastika, inkredibbli, meraviljuża tal-Patreon tagħna, patreon.com/John Malija, illum qatt mhux ħażin ta' Patreons magħna fl-istudio. Segwuna wkoll fuq Facebook, Instagram, TikTok u nfakkarkom li din it-taħdida jew ukoll imxandra fuq il-Lovin Malta. Artlaqna. Mario, merħba fil-dominju tagħna. Grazzi. Mario Filipazzo Pardi bħalissa għaddej jew iktar kont għaddej b'naqa ta' burraxka, kien hemm naqa' kjas madwar l-affarijiet li madwar xi ħaġa partikolari minkejja li qisu l-kjas isegwik naqa' mhux ħażin lilek. Nibdew billi naħseb nagħtu kuntest għall-taħdita tagħna speċa kif it-taħdita seħħet. Il-ġimgħa l-oħra, dik il-ġimgħa l-oħra kienet. Il-ġimgħa l-oħra. Il-ġimgħa l-oħra ċempilt li ma stajtx nieħu t-telefon għatax kont qed niġbed podcast dak il-ħin. U la da fil-għol u kun naf li bejwet uħor speċa xkien għaddej u din xi ħaġa li n-nies naħseb ma japprezzawx li minkejja li jiena nkun fl-isfera tal-affarijiet korrenti ma nkunx naf dak kollu li jkun għaddej sewwa. Impossibbli u fil-fatt nirċievi ħafna messaġġi tipo kif ma titkellimx fuq hekk għax ħalq wieħed għandi speċa. Però kelli idea li kien hemm speċa dal-batti bekk għaddej u dil-kontroversja fuq il-play, ix-xieħa li kienet issir u mbagħad ma saretx u Manuel li kja l-iskript, eċetera, eċetera. U kont se nċempilek dak flaxija ma naħseb diħa tkun taħdita naqa' peżanti qed ħanħalli għall-għada insomma. Mbagħad l-għada qabel ma għalaqt biex inkompli mal-familja ejja bil-ħaq Mario ċempiltlek. U bdejna nitħattu speċta u bdejt tifamiljarizzani inti naqra ma' taħdida u jiena għatlek speċta minna ħati għaj l-ħsibijiet tiegħi dwar dak li kienet jiġri x'inhuma dak il-ħin kelli pjuttost għarfien bażiku rudimentali ħafna ta' dak li kien għaddej. U jiena speċa ħadd żewġ pożizzjonijiet f'dik it-taħdida. L-ewwel waħda kienet li jisma' jekk Manuel li kelli skript u inti beħsibek tħarku for ma nafx copyright infringement, IP, da xorta tal-affarijiet biex għal-probabilta li sa terbaħ dejjem ovvjament milli naf jiena x'eżatt kif qiegħda strutturata l-affari mal-Manuel Theater ma nafx imma at first glance tidher li speċta d-dirtijiet huma tiegħek. Ma naħsibx li Manuel kienet jagħmilha dik il-konsiderazzjoni ma naħsibx li speċta tinteressaħ ħafna aktar kien jinteressaħ li jitkellem dwar din il-ħaġa. U l-ħaġa l-oħra li jiena għatlek imma meta nqis dak li ġara jiena ma nqis li din hija ċensura. U jiena qabilt miegħek. Sewa, ġifieri inti għax kienet hemm min kienet iżomm naqra din il-narrativa ta' ċensura, ġifieri fuq dik qed naqblu. Okay. Naħseb li qegħdin nibdew fin-nofs tal-istorja. Ma importax nistgħu nibdew minn hawnhekk.
L-ewwel net li taqbatu xogħol mhux ippubblikat ta' ħaddieħor u tpoġġih fuq l-internet bl-intenzjoni kif qalu biex ifotti il-play, biex ikisser il-play, biex iwaqqafha, biex ineħħi kull kwalità, kull ġeneru ta' interess fiha, hekk qal. Ma jgħidilix li għalek, u għal anzi tama l-sir, le? Le. Għal di għat nagħmilha għatta apposta biex inkisser il-play, biex neħħi kull jekk hemm xi sorpriżi fil-play issa neħħejthom lok kollha. Dak li qal. Dak tista' ssibuha ġifieri fil-blog mhux. Sewa. Imma dan għalli huwa l-istess bniedem li snin ilu fi żmien il-Valettajtin front page għal li jiena sraqt 365,000 biex nagħmel film. Meta mbagħad kellimnieh irtira kollox ġifieri jumej wara irtira din l-akkuża. U minn ta' spess ġifieri kull darba li jifettillu jikteb dwari li mhux ta' spess ta' ġifieri, ma kull darba li jitkellem dwari dejjem kiteb mod dispreċċattiv immens. Issa, hemm diversi stejjer x'ingħadu. Għaliex dan kollu? I'm a writer, producer, nikteb, nipproduċi, niddereġi. Il-karriera tiegħi għamilt tal-Kanada mhux hawnhekk, għamilt il-fuq minn 400 film bejn television u sinema ġifieri. Darba jenna kont qiegħed il-Kanada u nirċievi telefonata isma' hawn is-sur Xkembri jixtieq ikellmek. Xkembri min? Keith Xkembri, ma nafux. Okay, nistgħu niltaqgħu għal for dinner, u ltqajna for dinner. U dana offri li jiena, naturalment, jiena minn dejjem qatt ma kelli mistħija li ngħid li jiena ta' insegwi u nemmen fil-ħsieb soċjalist. U għalli li biex jiġibni għaw Malta biex niddereġi il-kampanja ta' 2013. Dana kien fit-2011 naħseb. 2012. Għatlu, okay, dana tkellmu mal-aġenti għaj, il-manager tiegħi għalli le, għalli titħolx fija di. Il-manager tiegħek barrani ħana s-suni. Yes. Il-manager u l-aġent. Kol kemm huma jaħdu il-10 u l-15% tagħhom. U dan għaddex il-manager għalli isma' għandna wisq affarijiet x'nagħmlu hawnhekk, qod hawnhekk m'hemmx għalfejn dina we're going to be polarized naħa jew oħra. U jiena għaliex le, anzi, nista' ngħin il-Partit Laburista għaliex le. U kif? Bil-qalb kollha. Ġejt hawn Malta u ltqajt l-ewwel darba ma' Muscat, kien kordjali ħafna, tkellimna għal sija. U mill-ewwel hemmhekk jiena għatlu ili naħseb issa waqt li tkellimt ma' Keith 3 ġimgħat ilu u ili naħseb dwarha u jiena nipproponi li jekk aħna nagħmlu xi ħaġa nagħmluha pożittiva din il-kampanja, tkun pożittiva xejn ħażin, xejn pointing fingers, just tongue-in-cheek, funny, satiriku u positive. Assolutament positiv. U poġġewni ġoka, bħagħina t-lab, ok, fejn huma l-scripts li triduni nid-dereġi? Scripts, manna xej. Xie mela dana bata ħasbu l-isma ħalli d-ġerġi jena ħalli from scratch. Ma konċa jena ħsebta li ħajkun hemm l-scripts u ħan id-ġerġi dak l-scripts. Tawni uffiċju u l-ewwel ħaġa li ktibt xena bbażata fuq l-istorja ta' Malta fejn Joseph idur lejn l-udjenza u bleħen jgħajjat Malta tagħna l-koll. Bum, u dik fl-ewwel ġurnata ta' x-xogħol tiegħi sejna kelli nagħmel hawn Malta 3 ġimgħat kollox għamil 3 xhur. Ħalsuni l-istess.
U ħalsu li tajjeb ta' xogħli. Jiena għamiltu da xogħol u mort lura, kelli raġun niġi lura biex wara l-editing u wara dan hija proċess kbir biex nagħmlu il-mixing u kollox u il-mużika kienet daqsxejn għadha maħniex lesti fuqha, qed naħdem ma' Elton Zarb u qed inbiddel u Lord Niċiet isma' din għad tiġi 6 minuti. Għax ta' nazzjonalisti ħatkun xi 7-8 minuti, 10 minuti l-song. Tilhom le, din ħatkun 10 minuti l-iktar. U għamilta minnija jiena mort lura il-Kanada u komplejt ħajti. Ġiet l-elezzjoni, kelli niġi biex nagħmel dak ix-xogħol li għatlek. U L-imxol, skużani? xogħol ta' the final tweaking tal-compositions. Compositions, tal-editing, l-editing qed insibu daqsxejn imtawwal iż-żejjed, trittu iktar fast, trittu iktar maqut. U il-videos li għamilna kienu ta' suċċess, naħseb. Il-kampanja kienet suċċess, jekk il-metrika hija jekk il-poplu kienx perswas. Naħseb il-perswadejtu jiena. Eżattament. Jew il-biċċa l-kbira tal-poplu kien. Karwana Galizja kienet waħda minn dawk in-nies li ħadeta kontrija ħafna, dana. Ma fatti biex ngħid il-verità, faħret wieħed mill-adverts li għamilna bħala moment meta għajn it-tifel li qed jara l dawn il-Maltin jeddu lill-gvernatur Ingliż isir lajn ta' Narsi Kalamatta. Snin wara. Ġejta hawnhekk, ħadd gost, kont hawnhekk għall-elezzjoni, ġejna holiday biex għall-elezzjoni u ħadna gost u mort għall-parties, u rġejt lura l-Kanada. U mbagħad smajt li kien hemm il-Valletta 18 u jiena I tendered the application. Ġejt hawnhekk, rġajt, sarattant kont qed niġi hawnhekk biex nagħmel il-plays. Il-plays tal-Istaġun Teatru Malti. Ġifieri f'dal-punt qed ngħidu l-elezzjoni ntrebħet u hemm il-Partit Laburista li qed jigverna. Le, l-istaġun kien beda qabel. Istaġun il-plays tagħna kemm is-Sulari fuq Sera Stretta. Il-play xuħut li huma kattoliċi, qed ninsa l-isem tal-play tiegħi stess. Ġbijat ta' xuħut li huma kattoliċi u mbagħad minna l-indemonjati. Umbata u koll n-nisa jafu kif. Dawnu ma kolla l-istaġun twilet b'20,000 li jiġu motija għall-awturi biex jikbu plays bil-Malti fi żmien nazjonalisti bdiet. U inti t-tenderijat fi żmien nazjonalisti u fi żmien nazjonalisti ħadda t-tender? Ħadda t-tender tal-Valletta 18. Ok, all right, mela, fiexkilt iż-żewġ. Jiena kont indunajt. Issa, l-ewwel play li għamilna, kif beda da kollu? Beda da kollu maħabba l-fatt li 50 sena qabel, il-play tiegħi fi żmien gvern laburista, il-play tiegħi Sulari fuq Sera Stretta ġiet imneħħija bil-Manuel Theater. Again, mhux ċensura, musax nifhem id-differenza. Inneħħilek ma nħaddikx tagħmilha, imma mhux ċensura ta' bura bella ġo garax. Okay. Dik hija għażla editorjali imma. Fuq badna ħafna truf. Ma nafx jekk tix nitkellmu fuq x'inhu ċensura, x'mhuwiex ċensura. Inti qed tgħid li hemm konverġenza bejn iż-żewġ tistejjer li bejn l-istorja tas-Sulari tas-Strata Stretta. Dika seta għamennija, ġejna għamennija il-Manuel Theater, 40 sena wara li ġiet imneħħija bil-Manuel Theater, u mlejna t-teatru 98%. Il-mistoqsija tiegħek x'inti issa għamilt din l-istqarrijat. Il-play ġiet imneħħija minn Manuel Theater u qalu li mhux ċensura, imma ċensura x'inhi. Imma inti qed tgħid impliċitu f'dik l-istqarrija huwa wkoll li l-fatt li x-xieħa hija ċensura. Imma dak kifat li bilt miegħi li mhux ċensura. Ħanajdek għaliex, minħabba l-fatt li ċensura tittoħroġ mill-gvern. Mill-gvern. Li dina għalek inti ma tistax tajda. Eżatt, dik ċensura. Dik ċensura. Imma jekk jiena qiegħed
3 ġimgħat away from opening night. L-ispejjeż saru, xogħol sar, u qegħdin lesti biex niftħu tiġi twaqqafha. Tajdi biex ċensura dina? Okej, ma tix issejħilha ċensura, hija nsejħulha patata baxx. Le, ma biex patata max. Nistan najdek kif nara jena. Jekk irridu noqogħdu nitkellmu Le, mhux fuq il-kelma, fuq il-kelma noqogħdu ngħidu fuq il-kelma, okej, ma Le, ċensura ma li niprojbi. Għandek raġun. Le, ċensura tkun kieku jiġi ħadd fuq jgħid l-isma dak il-podcast ma tistax tagħmlu iktar. Imma, ma nafx tafx, imma dal-podcast qed jiġi wkoll issa pereżempju mxandar fuq il-Lavin Malta. Mux per eżempju, ekket qed jiġri. Issa, jekk per eżempju għall-argument il-Lavin Malta jgħidu li isma' ma aħna ma rridux il-Mario Filip, dak il-podcast aħna mux sen xandruħ. Dik mux ċensura. Dik hija għażla editorjali u fil-fema tiegħi il-Manuel Theater għamel l-istess għażla editorjali u ddeċida isma' din ix-xorta ta' play minħabba li l-udjenza ċarament ma tixtiqix. Le, hawnhekk qed tivvinta. Ġifieri l-udjenza ma tridix. 4 tiqlafat, 50 miqlafat li għamlu tant storbju li l-udjenza li issa. Nistgħu nżommu ma kemm jista' jkun it-tadida fuq livell akademiku nevitaw li ngħidu affarijiet tant ieħor. Diżastru daqs diffiċli tkun, imma ġieri nevitaw forsi termini bħal lafat u affaritek. Let's stick to the facts. Ok, mhux lafat, ok, ġajmin xinu ma daw huma nies li għamlu tant storbju li l-play ġitneħ issa mela. Il-play jiena tajta lil Manuel Theater xi 3 snin ilu. Kien iżemi ta' bona ċempilli għalli ejja ħanitkellmu fuq għadi, għax għandi problemi. Mort u dan jiena lest naħlef fuq dal-kliem li sanajlek ta' ġifieri naħlef l-iktar ħalfa possibbli nistanihom. Għalli l-play toġobni ħafna. Għalli the words fly off the page għalli imma dina ma nistawx nagħmluha. Għalli l-ewwel nett ma naqbilx jiena kif inti qed pinġi l-aristokrazija Maltija. Għalli mhux vera dak li qed tajt. U r-referenza għal Daphne Caruana Galizia hija xi ħaġa li il-poplu Malti mhuwiex lest għalih. Mela dan qed jgħid li intom m'intomx lesti taraw ċertu plays. U l-play neħħewa. Jien naturalment mhux idħoda lajt lina kont tellajt 18 il-play sadattant jiena l-Manuel Theater. All right, u dajdlek l-istorja ta' dawk il-plays li tellajt. U bat jikoplu fuq di, u jaddi, naturalment, u bħġet il-pandemija, ġifiri ma kienx hemm għalfejn qed niġġiela ta' il-ġlieda kienet mitlufa anyway. U li ġim tella l-qorti. Fuq issa hawnhekk ġina ċebt karta hawnhekk urid. Nista' kemm nagħmel il-punt tiegħi sissa sawwek speċa x'naħseb dwarha. Sissa unek il-Manuel kellhom kull dritt li jneħħu għal-play. Issa u bħala direttur artistiku iddeċida li jneħħiha. Jien ma qbilx miegħu u ma kelli xejn biex il-kuntratt li għandi huwa jgħid isma' dan it-teatru jista' jgħidlek le għal-play. Fine. Jiena ma naħsibx li dik il-play kellha tittella. Issa stenna ftit issa. Jekk jiena li kieku jiena kelli nikteb dwarha, pereżempju. Ma jistax John jgħid li dik il-play ma messiex tittella. Interament, għadnek il-għatta. Possibli, imma m'intix qed tajda b'mod. Mhux qed ngħidha b'mod frivolu ta'. Qed tajdu forsi bot partiġan, qed tajdu jien partiġan. Jista' jkun, għax bil-fors hekk. Ma nafx rajt il-podcast ta' Bernard Grex biex inti tajt li ħaġa m'għandix tittella għax jiena ma naqbilx magħha. Le, jiena ma nixtieqx li t-taxxi tiegħi jiġu investiti dik ix-xorta ta' play. Ħażin, skużi. L-ewwel qed inti ma tafx ma rajtix il-play. Hija rajt il-play ta'. Le ma rajtix. Rajt il-verżjoni tagħha. Le, ma rajtix il-play. Mela, nista' ngħidlek għalfej qabel ma tgħidli ma nistax ngħidha, nista' ntik il-punt di vista tiegħi. Mela, aħna qed ngħidu madwar 6 xhur ilu kien hemm inkjesta pubblika. U l-inkjesta pubblika sabet li dal-istat kien kompliċi fli joħloq l-ambjent biex tinqatel Daphne Caruana Galizia. Insibu għat
pjuttost assurd. Kif 6 xhur wara dal-istess stat qed jiffinanzja Play biex jirredikola Again, qed tagħmel il-memorja preżunzjoni tal-istess persuna li hemm biex joqtol. L-istess imħalfin li qalu dak li għadek kemm attinti, qalu hekk. Dana Acts of Inquiry, Wednesday, 8 of July 2020, fid-9 second floor, hall 20. Witness Mario Zoppardi, son of late Lewis and Ida Gallia, etc. Excerpt. Spiċċajna hekk imħallef Said Pulicino, Sura Zoppardi. Tal-inkjesta pubblika. Fil-inkjesta pubblika. L-istess inkjesta li sabet li il-gvern poġġa li kien kompliċi fli ħoloq Le, nista' għalek l-istqarrija. Għalek għal. Nemnu għadik? Dik nemnu għaj. Ok, mela s-saqara nemnu xdi. Sura Zoppardi, aħna favur dawn it-tip ta' xandir ta' plays, favur jinatlu grazzi. L-imħallef Lofaro, ekku l-imħallef Said Pulicino, favur ukoll li jkun satiriku. L-imħallef Lofaro, satira jinħadmu sinjal ta' l-intelligenza ux. L-imħallef Pulicino, u aħna manna xejn, darbtej jgħida xejn kontra taħħa. Għara nemlu għadi? Mela, nista' ma naqbilx magħhom jiena? Nista' ma naqbilx magħhom jiena dak li għadd ta' qabel. Mela ma nistgħux, mhux għalhekk qegħdin hawn biex niddiskutu. Mela, le ħana jgħidlek. Ma sabiħ. Żomm sekonda. Taqbel magħhom fejn trid. Le. Ma tridx ma taqbilx magħhom, għalhekk tkun ipokrita John. Le. Mela, jiena l-inkjesta pubblika naqbel magħha biex issib jekk hemmx verità fil-fatt li kien hemm l-istituzzjonijiet kienu użurpati, maħkuma, eċetera. Billi Lofaro tagħmel stqarrija li tirrigwarda Lofaro Said Pulicino jagħmel stqarrija l-istess Lofaro li tirrigwarda jew ħadħalli nispiċċa. Jiena ħallik titkellem issa. Let's all. Mela. So l-inkjesta pubblika xogħla kienet biex issib jekk l-istat kellux ir-rwol fil-qtil tal-ġurnalista. That was the assignment. Issa, jekk huma jixtiequ bħala persuni privati fil-pożizzjoni tagħhom jagħtu l-opinjoni tagħhom fuq il-play tiegħek, jistgħu jagħmluha mid-darba elf. Però il-ħwejjeġ uffiċjali li huma ġew ingaġġati biex isibu jew biex jilluminawna dwarhom mhuwiex jekk dik il-play għandix tittella jew le, mhux dak li kienu qed jimpenjaw ruħhom biex isibu. Tella minħabba l-fatt. Issa, jien mhux qed ngħid li hemm għalfejn tilleġisla kontra l-play tiegħek ta'. Jien sempliċement qed ngħid li jien ma naqbilx, jien kontra dak li qed jgħidu daw in-nies dwar il-play tiegħek. Ġejt imtella l-qorti minn dawn l-istess bħalfin li sabu li l-istat kellu x'jaqsam jew kellu b'xi mod jew ieħor kellu x'jaqsam mal-qtil tal-karwagġa. Qalu li l-play ma kellha anzi kienu favur li tittella. Mhux tal-li hekk, tal-li jien ġejt imtella. Għax jiena waqt li meta Daphne Caruana Galizia kienet għadha ħajja, dana kien hemm play famuża l-Ingilterra, The Assassination of Margaret Thatcher, fi żmien Margaret Thatcher. U dik jiena dak li jagħmel producer jipprova jara x'jista' jafej il-plays li jistgħu jsiru sentej wara li jaħseb fihom. All right? Tara, abbat il-xaħat jena biex jikteb play jisima minn qatel id-Daphne Caruana Galizia, kienet kummedja. U dan beda jikteb 10 faċċati wara li kiteb l-ewwel 10 faċċati, għal-isma li xej, jgħat ma nafx jisra qbat immur, rajtom jena tant kienu ħożjena daw li neħħejta. Il-play, John, man kidbet ħad, dan l-istess klim li għalli għat l-Peppi għat Zoppardi, il-play man kidbet għat. U jien qed niġi mtella qudiem il-qorti biex nispjega ruħi fuq il-play. Ħaġa ħażina ovvja biex ta' issa jiena meta jiena sibt ruħi f'din sitwazzjoni ktibt. Flim kuntest tellajt il-qorti fuq dik. Ġifieri Flex of inquiry li jiena ġejt mixli, mhux mixli, li jiena ġejt indagat li jiena bil-plays tiegħi kont qed inħeġġeġ in-nies joqtlu lil Daphne Caruana. U dik ix-xili għamilha? Mux it-tfal taħħa għamluha, mux il-bina għamela. Mela, bina sar, Matthews, le, zem sekon, l-inkwiri saret, aħna t-nitkellmu fuq il-termini, biex ma jkunx hemm konflazzjoni. Mela, aħna t-najdu
l-inkjesta sejħu għat-tfal tagħha, il-familja tagħha fil-kien ma' of inquiry dated 19th November lejn qed nistaqsi min 2019. għamel ix-xilja li inti bil-plejs tiegħek. Ma nafx minn dak issa saqsi. Alright. Ġifieri huma xi ħadd sema bil-plej tiegħek u qalu isma' ħjar nkellmu dal-Mario biex naraw x'qed jikteb. Jiena issa ktibt play oħra. Il-play l-oħra kienet u fil-qasir ngħidlek, importanti li ngħidlek xi fuq x'kienet. Mara xieħa ta' 90 sena li għandha 4 titfal kbar. Waħda minnhom hija blogger, liħor huwa parlamentari, ieħor hija matrona tal-arti u liħor huwa arkitett. Dina tmut u tħalli il-miljuni ta' miljuni tagħha, il-wirt, tħalli kollha fidejn is-seftura. Biex is-seftura tażel kif u kemm għandha tagħti lil kull wieħed mill-membri tat-tfal tagħha. All right? Dit furur u dida il-xieħa tant għamlet wirt sot li daw ma setawx imorru kontrija. Imma din nindunaw li din il-familja kienet familja sfaxxata, ħadd ma jafda f'ħadd, kollox kulħadd tar rasu, għet l-erba li huma jobodu l-xulxin. U issa naturalment sabu ruħhom qegħdin jiġu ikollhom jinżlu l-kub tiegħhom quddiem is-seftura biex dina ittihom l-aħjar bil-wirt. Mela s'issa hawnhekk ma grazzi ma ħliġ. Dak l-ewwel att. It-tieni att ħbieb is-seftura jagħmlu minn kollox biex imorru għand l-aħwa biex jgħidulhom isma' ejja tini parti mill-wirt lili. Il-ħaddiema daw il-laboristi, okej, biex nieħdu il-biċċa kollha tas-satira, dawn imorru jilaqgħu srum l-aħwa biex jgħidulhom isma' jiena lest ninterċedi għalik mas-seftura. Jekk inti tini Biċċa mill-wirt. Biċċa mill-wirt. All right? U tina il-blogger tinduna bija dil-affari, taf li huwa l-kbir, il-politikant għandu x'jaqsam mal-mafja Russa ġewwa l-Ingilterra u qed teddu bih li jekk huwa iħalli l-dawn in-nies jagħmlu li qed jagħmlu hija lesta tikxef kollox, tikxef ukoll fuq il-pjagi ta' ħuha ieħor, l-avukat u l-oħra tal-arti u hija naturalment toħroġ tiżvoga kontra dawn il-ħaddiema kontra s-seftura u t-tifel tagħha li din għalihom hija dawn huma klassi li qegħdin hemmhekk biss biex jaqdu lilhom il-klassi ta' fuq. Sissa għadna ma daħalċ da fil-Grazja. Nasa, nara undertones imma jena fil-sens ta' Undertones, ok, fine, nistallek allura undertones ta' Ġesu Kristu. Ma inti għattajt li di Jenny tiddeċidi li ħataqbad li teddet bażikament il-Adrian Delija. Li għandu l-klabs Londra. Inti għattajdu jina dawru ma dawru għaddiħu fatti mill-attualità u jidħlu fil-plays. Issa, barra nispiċċawa. Dina it-tifel tagħha joħroġ waqt li allura qed tagħmel il-research tagħha tinduna li t-tifel tas-seftura huwa huwa. Għax missiera kien stupra lil seftura. U hawnhekk fejn joħroġ. Dawn it-tnejn joħorġu kontra xulxin in the battle of the classes. U joħorġu għattabla ħabel mibeda miż-żewġ naħat tal-klassi. Dan kontra l-klassi tas-sinjura u l-sinjuri kontra l-klassi tal-ħaddiem. U jagħtu. Srattant, di huwa il-politikant se jinkisef. U dina fil-climax tal-play tibda titkellem u tuża l-erba' linji ta' Karwana Galizja. Morru ħuduh fox kemm għandkom, il-kol kemm intkom kollha liba, fox ma taħrax ma tmorru bla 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 bla. Bum! U tisplodi. Issa, kien hemm linja oħra. Nirra tfal tagħkom kollha jmorru jmutu bil-kanser. Dika kienet fl-ewwel draft.
There were 8 drafts, John. Ma nattu, saħalli nispiċċa. I shall do that, okay, go. Il-malatturi, aħna ftemna, kont kellimt ma' papa tijak u koll. Għalli mux vera, dik għatma għalita. Kellimt ma' Peppi, mux vera, dik ma' għatma għalita. U ftemna. Ġvietajt li mux vera għatma għalita, għet naqblu. Le, il-maġġoranza ta' nis li tkellmu madwar, jien ma konċaw Malta, ma ta' suppost għalita dik. Għallu li mux vera, ma għalitiex. Pero dik inti ħaġa li repetejt fuq il-television, man. Fejn? Fuq Xaraban. Ija, eżattament, emmek fej Peppi għalli, emmek l-ewwel darba fejda smajt li sma di mux vera. Tista' timmaġna ma' trepidazzjoni ta' xaħat li jisimak l-ewwel tajda fuq il-television. Mbagħad jaqra l-iskript jgħid. Kien jaqra l-iskript. Min kien jaqra, min ħadd ma kellu dritt jaqra l-iskript. Ija ma din. Ħadd ma. Issa dan l-iskript li qara li jippubblika huwa l-ewwel draft. Kemm il-skript ktibt inti bl-ewwel u poġġejtu quddiem in-nies bl-ewwel draft? Ma tiġrix. Ma tiġrix, right? 8 drafts. Il-play tispiċċa totalment differenti minn dak li hemm fl-ewwel draft, għax fil-play l-aħħar draft li għandna, wara li tmut, l-aħwa jinaqdu fl-imkien u jużaw il-mewt ta' din il-blogger biex ibidlu il-wirt. X'għandex taqsam mal-ħajja tal-Karwana Galizja? Din il-karattru kienet misuppost miż-żewġa u divorzjata, ma kienitx hekk. Di m'għandix 4 ħuta li huma dawn. Jiġifieri, I mean, issa, fine, mela jiena ktib da. Issa, ħanaqleb fuq ħaġa oħra. Imma żomm se tieni ċans nirrispondi. Issa ħanispiċċa b'di. Mela jiena ktib di. Min iżik għandu dritt jgħidli x'nikteb u ma niktibx. Jew aħna demokrazija fejn irnexxielna inneħħu totalment il-ċensura. U nagħtu id-dritt lil kittieb jikteb dak li jrid meta jrid kif irid fuq ix irid u mingħajr ma jiġi mwaqqaf minn ħadd. Wanki jekk jgħid li Ġesu Kristu qatt ma għamel mewt u qatt ma ommu mhux vera verġni u jekk irid jgħid li jrid għandu dritt u inti bħala persuna importanti f'din is-soċjetà. Ma nażaġerawx. Le, John, come on. Inti issa llum dan il-programm li jaraw ħafna Maltin u li jien nirrispetta ħafna u kemm il-darba ċeppiltlek biex ngħidlek proset, x'kuntat ma naqbilx miegħek imma ngħidlek proset. Kważi qatt ma naqblu jiena inti. Mhux vera mhux vera. Issa mela stensibu il-coming. Mhux vera. Tara kif? Tara Voltaire għala jisma' jiena immut biex niddefendi d-dritt li inti tajdak li għandek tajt. Bra min dana kif jħroġlok Chris Gatt u jgħid le għax is-satira għandha tkun fuq m'għandix tkun fuq il-vittma, għandha tkun fuq il-poter. Tar qed jgħid li jiena fuq ix għandi nikteb. L-artisti kollha ta' Malta ħadd minnhom ma refa' jdejh fuq għadi, ħadd ma qal kelma. Ħadd ma qal għalik? Klem xi tnej, sorry, klem xi tnej. Mela. Imma u għanek spiċċajt. Jiena ktibt dil-play u minn din il-play referew għal dak kollu li ġara li jiena qed inwaqqannejk lil Karwana Galizja, li jiena qiegħed nżebblaħa fejn, kif. U li kieku jiena kelli ngħidlek isma' John, you know what? Ix-xena li il-play li rrid tikteb. Next. Speċjalment ħabba dawn li għaddej bħalissa dawn il-nisa fil-parlament u kollox. Taf xiex? Ħarikteb play fuq bniedem li għandu programm ġo ta' radio li dana jgħid darba minnhom isma' hemm bżonn li t-Trinità ibidluha u jdaħlu mara fiha. Għax mhux fair li m'hemmx mara fit-Trinità. Jekk ngħidlek hekk, allura issa inti ħatibda Marja Madonna dawa. Hemmhekk ħan tikkrea ċertu kuntest
li fl-immaġinazzjoni tiegħek inti diġà qed tajt li isma' din il-play hija fuq id-da. Imma jiena nista' niggarantilek li ma jkunx hemm dawa waħda fiha di. Imma kif aħna inwaqfu il-play minħabba l-fatt ta' meta allura Kenizza Mittabona irnexxielu ineħħija u tlajt il-qorti u dawn l-istess maġistrati għalu li m'għandna xejn kontruħu. Jiena mbagħad mort it-teatru, kellimt il-bord fejn kien hemm Kenizza Mittabona preżenti. U l-kol kemm huma unanimament qablu li l-play għandha ssir. Kenizza Mittabona fiha. Issa, spiċċaj. Ġawni, morna, ħadna id-dati, bdejna, u ma nefqu l-flus, taw il-kontratti. Issa naslu għal-parti ħanabdu għabna ħafna truf, u nishtiq li kull ħaġa li għetnajdu spiex ta' tiġi skrutinizzata sew, u mkella ħadċi xinot, ma nasibx li ftakart kollox. Sewa, mela, nibdew fuq id-dritt li tikteb. Ikteb lil Madonna treatment, spiex ta' ħadd mu se jinnegalek id-dritt fundamentali tiegħek tal-espressjoni, 100%. Però laqqas inti tista' mbagħad tinnega li jiena nuri disgust. Assolutament. Sewa, ġifieri jiena għandi kull dritt. Sa tieni ċans. Okej. Naf li Niddefendi. Imma, mela, ġifieri jiena għandi mbagħad kull dritt ngħid din hija ċuċata, din m'għandix issir, da l-istat. M'għandix issir. Nista' Tajt li trid. M'għandix issir fil-kuntest ta' teatru nazzjonali, dik nista' ngħidha. Tista' tgħidha, tista' tajt li trid. Mela, jien nista' di m'għandix issir fil-kuntest ta' teatru nazzjonali, l-istat għadu kif qatilha lil di, mela mhux ta' min noqogħdu nirredikolawha. Aktar minn hekk jien għandi l-biases personali tiegħi, jiena Matthew ħabib kbir tiegħi, jiġifieri meta nimmaġna minn xi ħadda Matthew speċi dawn l-affarijiet jaqlu li ħafna u ħafna emozzjonijiet. Jiġifieri iktar u iktar ħanajt le di fit-teatru Malti bit-taxxi tiegħi fucking ma rridix issir. Issa jiena qed nuża, inti qed tuża l-għodda demokratika tiegħek li hija il-pinna, il-kidba, teatru, eċetera. Jien qed nuża l-għodda demokratika tiegħi and there's an arm wrestle going on. Simple as that. Atten ġori ma għamilt ħaġa dangerous ħafna. Mbagħad issajli fuq the dangerous thing. Nistantik bajru u karta u tista' tweġibni fuq. Ġismu, però there is a democratic arm wrestling that's going on. Issa jien qed ngħid le, inti qed tgħid iva, qed ngħid le, qed ngħid iva, kulħadd jagħmel pressjoni u seħħ li il-play tiegħek it-Teatru Nazzjonali mhux se jtellagħha. Għalissa. Dik hija dak huwa dritt fundamentali fil-fatt jidher li l-artiklu ta' Manuel Delija li rajtu misni rajtu qabel ma ġejt naf kultant qatt m'għamiltu l-homework. Imma minn hija jgħid li jekk Mario Filip għandu id-dritt jikteb din il-ħaġa u jien naħseb li għandu dritt, mela jien għandi wkoll id-dritt ngħid isma' din hija xi ħaġa disgustanti, aborrenti, eċetera. Assolutament, m'hemm problema fuq u dit mur lura lija għal l-idea tal-editorial line. Jiġifieri kif qed ngħidlek jekk il-laf il-Malta il-Mario Filip illum ma jridux jgħidu l-isma' jiena ta' da mhux se nxandrek. Fuck it, hu fidejk. It's a commercial editorial decision. Ma dan għandhom kuntratt miegħi tal biex jagħmlu other play. Ma nkella fil-Malta ma jistgħu jiddeċiedu li dawn mhux se jxandru. No, qabel tiddeċiedi li ma xandarix, qabel ma tagħmel il-kuntratt. Imma f'dak il-każ inti tista' tfittxhom b'mod kummerċjali. Qed tifhem jiġifieri daw għandhom. U min qed jgħidlek li min se nagħmilha di? Le mid-darba elf tajjeb. Issa, mela, biex nitkellmu fuq l-oħra l-idea ta' Trinità, eċetera, nammetti li l-idea pjuttost umoristika u waħda tajba. Però ma nafx minnu Chris Gadd, ma nafx jekk xi tinweġġa xi sentimenti ta' xi wħud, però jien mhux se ngħidlek is-satira għandha tkun hekk. U mhux qed ngħidlek li d-dinamika tas-satira bil-forsi tkun li inti titnejjek b'min qiegħed fil-poter, mhux se ngħidlek dik il-ħaġa. Imma ngħidlek li John Mallia li jien satira għamilt nippreferi ħafna aktar biex ta' insib ħafna iktar preġu fis-satira that has the courage
li iħarsu lej il-poter u jagħti ħsaba ta' That's your problem. Exactly, it's not my problem, it's my That's your- preference. exactly. It's my preference. Ma jfissirx imma li- Jiġifieri jiena nista' Tista' ngħidha. tinsisti dik il-preferenza fuq ħadd ieħor imma. Le, ma jiena nista' Tista' tgħidha żgur. eżatt, ma jiena nista' ngħidlek, isma' Żgur. Mario, dis-satra tal-qamel ta' Eżatt. alla, Proset. xiġifieri tot titnejjek mara li alla Eżatt. daw splodew, ma Eżatt. tannejk qed tagħmel. Jiġifieri jien dawn Issa, l-affarijiet kollha nista' ħalli ngħidhom. li hi stess qalet she finds nothing wrong billi titnejjek bnies mejta jekk dawn kienu in the public eye, stess qalet għadi. In what context? Le, kien waħda mill-fatti jiena poġġejna fuq l-internet, jekk id morru fuq l-internet. Tiegħi tistgħu issibuha fuq il-page tiegħi fejn ikkwotajt lila fejn qalet I find nothing wrong with ma nafx kiex il-kelma imma li. Issa sabuha fuq il-xismu ħalli jkunu nistgħu niddiskutuha. Jistess qalet udik. Do by all means speak ill of the dead if they were influential in life. Jistess Okay, qalet. so I mean, yes, yeah, but the context Mela. is fucking different. No, the context is everything. No, kien ħanajdek, issa il-kontekst hija spjegajtlek x'inhi l-istorja, John. No, right, by all Spjegajtlek means. x'inhi l-istorja. L-istorja m'għandax taqsam xejn mal-ħajja ta' Daphne Caruana Galizia. Imma Mhux le, sfortunatament qegħdin ngħixu. Sinċir meta tajta. No, sfortunatament aħna qegħdin ngħixu fi żmien fejn il-fatt m'għandu l-ebda valur. L-iktar ħaġa li għandha valur hija il-perċezzjoni. L-idea, l-opinjoni hija iktar importanti mill-fatt. U dan huwa il-ħajja tagħna. Issa dan kollu għaliex qed jiġri, dan għandu bażi oħra ta'. Fil-fatt dik li rajt nasal għalija wkoll rigward li għadt inti. Inti ħafna mela. Mek stipo mux qed naqblu apparentament speċa jiena ma naħsibx li l-istat għandu għalhekk kien ħobbok għax ma naqblux. Interessanti. Kellim li waħda l-mara. Mela, isma' le, nadura. Mela, ismani, mela, ngħidu li inti għalik dik kellha ssir jiena li l-istat ma kellux jiffinanzja. Ma finanzjajiex, l-istat ma finanzjajiex. Xiex ma finanzjajiex? L-istat mux ħalla sal. Tara perċezzjoni. Ok, ma għajdilna kif jaħdem il-biznis mela ta' produzzjoni. L-għonet jina d-deċidejt niġi l-għura Malta wara 45 sena għal-Kanada minħabba l-fat li wara li ktibt bl-Ingliż u għamilt karriera mhux ħażin. Għala forja minnirti maqdur, doktor tafaw il-barra għax ma kien jarf xejn. 3 snin ilu irbaħt nomination ta' Flemmy Award, ġifieri ara kemm vera third shot. Ma anyway, ma importax. Jiena minn dejjem kont inħoss li t-teatru Malti, teatru Manuel, kien tal-Pepe. So, no, missiri tal ħafna plays. Yes. Missirek huwa wieħed mill-ikbar artisti li għandna f'Malta. Naqblu jiena hu f'ħaġa waħda biss, laqqa xejn imma naħdmu flimkien, qegħdin naħdmu f'għaddik spiċċejna naħdmu fuq show li baħt il-attu li għadmu l-plug għal-television series. Tajtu parti fil-ispettur, kemm fuq il-palku fuq jiena nħobbu l-Salvu, kemm jitkellmu kontriħ u kemm huwa, kell Salvu għandu l-sinu twil, bħalma għandi l-sinu twil jiena, xkult jgħid ċuċċati kif ngħid iċ-ċuċċati jiena, u jiena għad ħafna ċuċċati fuq Facebook, imma dak meta f'saħħna ta' meta tħoll nara speċjalment li l-Malta tiġi imżebilħa jiena nħoss xi ħaġa ġo. Aħħet weġġani qed dawn l-affarijiet. At some point we're going to have to address all of this shit, eh? Ija, ma anyway, issa jiena għandi 71 sena, jiena mhux il-ġenerazzjoni tiegħek, il-ġenerazzjoni ta' qabel, jiena il-sin Malti, wara kollox jiena discendenti dirett, Mikel Anton Vassalli kombinazzjoni, għandi il-kopja il-ġenealoġija. Għandi il-kopja tal-leksikon id-dar. Bin-noti tiegħu l-ewwel fil-proof copy u t-ċurkett tiegħu għandi qiegħed. Jiena diġi il-kbir tal-kbira. Il-Malti, il-papa tiegħi kien għamel traduzzjonijiet
tal-plays Grigi kollha, kien jikteb bil-Malti u l-Malti nħobbu immens. Ġenerazzjoni ma' Albert Marshall, Alfred Sant, Louis Gallia, dak kollha tlajna l-Università fejn konna qegħdin niġġieldu situazzjoni fejn it-teatru Malti kien fidejn il-lingwa Ingliża, l-lissin Ingliż. U meta ġejt Malta wara l-Kanada u sibt l-opportunità biex ninsa l-Ingliż u nikteb biss bil-Malti, dik għalija hija. U produċejt sissa 20 plays. Ħatta close-up. Eżattament biex toħala. 20 plays ġdida bil-Malti. Imma dawn li allura qabel kienu hemmhekk u kellhom il-teatru Manuel fidejhom, jgħidulek isma' le. Però l-fatt li jgħixu il-teatru, mhux hekk xkulli jekk jgħidu. Missieri għamel. Arturo Wi, bil-Malti. La safar ta' ċomp, bil-Malti. Meta? Fi disajnijiet, elfejniet. Daw. Il-bejn irrid inneħħi nassa. Il-traduzzjonijiet għalija dawka kienu tajb, jisma mhux qed ngħid li m'għandhomx isiru traduzzjonijiet. Ma' dinja kollha jsiru traduzzjonijiet. Imma jiena nemmen li fit-Teatru Nazzjonali tagħna għandhom jittellaw, għandhom jiġu promossi it-teatru Malti minn Maltin għal Maltin dwar il-Maltin u oriġinali. Issa, meta tagħmel oriġinali inti taf. 5 you miss, 1 you may succeed. Imma dak l-esperiment għandu jsir. Imma għandu jsir fit-Teatru Nazzjonali. Issa. Grossament naqbel miegħek. Issa. Però taħseb li għandu jsir fit-Teatru Nazzjonali. L-esperiment taħseb li għenet niddibattu b'mod naqra iktar. Il-National Theatre tal-Londra ħlif plays li għajmu kontroversja enormi. Kontroversja u play li taf tkun falliment. Hija hemm baħar jaqsam. Dawn il-National Theatre. Ma tasibx li għandu jkun hemm inkubatura The assassination of Margaret Thatcher safejna fir, sta kull mandu bekk fil-National Theatre. U jemma jekk ma m'intix ċert, tista' tfittixha Adele. Yeah, the assassination of Margaret Thatcher. Mela, jiena naqbel miegħek ġifieri parti mill-missjoni ta' dan il-podcast huwa wkoll li jkun hawn kontenut Malti fejn iltaqgħu ma' kull xorta ta' nies u nitħattu bil-Malti. Kien hemm nies li nsejħilhom l-elitisti li dawn riedu jibqgħu juru kemm jafu bl-Ingliż, jibossu b'sorm l-Ingliż billi jieħdu plays li huma ta' l-irnexxew barra. Wara li kienu għamlu snin ta' provi u ta' tibdil. U jpoġġu jġbu għam Malta. Bil-ħsieb li dawn forsi xi ħadd jarobu joħodhom Londra, jħassar id-delużjonijiet hija xi ħaġa tal-għaġeb. U bqajna. Menti kontra l-esportazzjoni ma naħsibx. Assolutament le, inti jesportajt ħajtek. Jiena qed ngħidlek fuq din il-biċċa xogħol, it-teatru Malti ma jimpurtanix jekk immur Londra l-Italja u l-Ġermanja, ma għamilna play, jisimha jiena nħobb inti nħobb. Suċċessun. Il-lub dina jekk terġa' tagħmilha ma tiswa xejn, m'għandix sinifikat. It-teatru huwa ir-ruħ tal-pajjiż. All right? F'dik is-sitwazzjoni, f'dak l-era, issa fejna qegħdin aħna f'sitwazzjoni fejn it-televiżjoni tagħna hija medjokrità beyond mediocrity, fejn il-kidba fit-televiżjoni hija mill-lar, id-dreċtar huwa mill-lar, barra shows tiegħi naturalment. Mhix biased fuq Imma come on, fejn għandek il-management tal-MTV stess jgħidulek li huma. Inti l-Evangelisti rajtu pereżempju? No, ma rajtux. L-Evangelisti fucking tajjeb. Ma rajtux. Le, kien hemm. Imma milli qed nara il-kidba, direzzjoni u l-acting huma orribli. Across the board. Fejn il-nies tat-TVM stess jgħidulek li huma embarrassed li jkollhom itellaw ċertu affarijiet. Nista' fuq l-istaġun ħaġa oħra ħarġet minn din il-biċċa xogħol. Li dan huwa finanzjament tal-gvern u l-gvern ħareġ din il-play minħabba l-fatt
again, naħliflek fuq it-tfal tiegħi John. Imma żomma x'ista' tagħmel digressjoni. Ismani, nista' sempliċement nagħmel sentenza waħda u nieqaf. Tal-aħħar. Tal-aħħar ta' parsi. Tlaqna. Naħlef li qatt ħadd ma ġie jgħidli għamel dil-play, tagħmilx dil-play, għażel dil-play, ħadd la mill-gvern, la mill-teatru, ħadd id-deċiżjonijiet kollha kienu tiegħi. Issa jiena rrid nara li l-aħħar sentenza, bro, nkunu ġusti. Is-soċjalisti kollek jagħmlu jiena ħankun vera rajt imma jekk naħu kollox. Mela, tlaqna. Fidejk. Bdejna minnaw, fuq il-ħakma tal-elit, onestament, bro, jima nistax ngħidlek għajr l-esperjenza suġġettiva tiegħi. Issa jiena gbirt il-Manuel Theater, ftit jafu għad il-ħaġa di. Gbirt il-Manuel Theater ġir qatt ma dirt naħseb fuq il-Manuel Theater. Hija xewqa tiegħi li nikteb xi ħaġa l-Manuel Theater, imma. Infatti ġejt għandek biex nitolbok biex tikteb vera John. True story. Imma niftakar per eżempju li missieri kien ikun ħafna parteċipi f'dawn il-plays tajbin, ma nafx għax rajt l-iskript ta' Arturo, eccetera, eccetera. Issa jiena naħseb, imma din il-ċans, entuzjast ħafna inti, Ugrok, għamlu l-ugrok. Mela, isma, jiena naħseb li teatru, huwa ir-ruħ ma nasibx li unikament huwa ruħ, imma l-artist għandu jkun parti minn ruħ soċjali u minn fejn toħroġ in-narrativa u fejn ċertu affarijiet jiġu diskussi, eċetera, eċetera. Ma nasibx li unikament it-teatru, ġifieri naħseb li għawda l-podcast. Kull nhar ta' ħamis fid-disa u pereżempju affarijiet bħal minna f'ħan nerġa' nipplagja li l-nifsi. Ma' Kaxxaturi pereżempju kien ukoll naqra dak l-anti għaw li nagħmlu komedi minn affarijiet li jkunu kurrenti. Naħseb li Mario, qed titkellem ħafna fuq. Isma' ma nistgħux nitkellmu fuq xulxin, kella mhux se naslu. Kunu tibħat tal-Parlament. Mela. Alla ħaresqet, kondoljanzi. Mela. Bro, illum rajta dik l-istatistika. Il-Parlament Malti għal kull 100,000 ċittadin għandu 16 il-rappreżentant. L-average Ewropew huwa 0.8. Tipo, bro, frejjeġ bissu għanna. Insomma, digressjoni l-ura. Issa jiena naħseb, jgħatini ċans. Mela, jiena naħseb li il-teatru għandu jkollu żewġ funzjonijiet. Waħda hija li irrawem talent Malti, kidba Maltija, idejat Maltin, u fil-fatt kienu saru anka plays ta' ħabib tiegħi Kit li palestan sejt kull jomu, plays ta' nispera mhux qed nġibha ħażina, Francis Abejer irrid ngħid. Ġveri, jien niftakar epoka li tippreċedik. Le, imma. Għax tippreċedik, jina ħadd parti f'kull play ta' Francis Abejer. Beta kont zaħir? Kont namel iktar zazuħist, ja. Jina mardi 71. Huda komplimentu. Mela, jien naħseb li il-teatru għandu jkollu dik l-rwol li jrawem il-talent tal-artisti, tal-kittiba, eccetera, eccetera. Issa, jekk għandix tkun, l-istrateġija għandix tkun fit teatru nazzjonali, nistgħu niddibattu sada fil-ħodu. Jista' jkun iva, jista' jkun le, jista' jkun għandna bżonn inkubatur fejn l-affarijiet jiġu provati mbagħad imtellajn, però probabbilment m'għandniex il-finanzi, ħalli kolna finanzi għalla $250 million għal San Vincenzo, ma għall-arti problema. Issa, mimżewġ ma dak il-ħsieb ukoll hemm l-idea li isma' għandu jkun hemm ukoll ġviri it-nejr tkun hemm importazzjoni ta' plays ta' jien nixtieq nara il-verżjoni Maltija ta' Death of a Salesman pereżempju. Sewa ġviri it-nej jistgħu jeżistu waħda mal-oħra u nista' nara wkoll u l-esportazzjoni sewa ma nasibx li għandna unikament ngħidu le fakit tal-esportazzjoni biex inti taf u inti taf iktar alla minn kulħadd f'dil fucking kamra kemm inti meta toħroġ barra u tħallat it-talent tiegħek mal-idejat tem barra fej il-kultura hija ħafna iktar wiesa, diversifikata, nies li huma iktar professjonisti minna u tiltaqa' magħhom u dejjem qed ittejjeb il-ħiliet tiegħek. Jiġifieri fuq dik naħseb hemm ħafna konverġenza fuq dak li qed tgħid, naħseb hemm ħafna qbil, però naħseb l-affarijiet iridu jeżistu waħda mal-oħra. Issa. Ma xejn li ma naqbilx miegħu jien. Sewa, issa fuq din il-ħakma tal-elites
John Maria ma jistax jgħid. John, li kiku li kiku f'daw l-aħħar 12 sena. L-aħħar ħaġa. Mbagħad inti ma xejn mhux neqedin. Issa tara tellifni. Tajjeb, good. Zobbi. Mela ħanajlek. Issa għala ġejt insejta. Tidajx, bro, tidajx. Rigward, le, ma naħsibx li l-istat ġifiri rilek jaqbadlek idejk u jgħalek isma għamlilna play fuq Karwana Galizja ħna għalla l-ħara. Speċa perswas li muxek jiġri, Pero, sekundu għada, inti titqis ħaġa mar, u dijatilek fuq il-telefon, inti l-identità tijak ma tesistix vakum. Speċa bdejt bija inti, Malta moderna, saret ta' fil-Mario Fil-Pazzo Pardi, bħala il-bniedem li ta' l-ikbar elenku ta' gidbiet bixra sabiħa biex il-poplu jixtrija. Gidbiet? Tiċċajtu gidbiet? Gidbiet? Le. Gidbiet kif? Fej għajdi fej gdibt? Fu għajdi gidba wahda li għad fil-dak li għabilt? Mux inti, ovvjament inti ma konx front facing. Imma meta kienet ibijaw per eżempju il-meritokrazija. Għalla 700 person of trust, il-tfajla ta' dak għalla ġob ta' ma' nafx kem, tipo fejn l-meritokrazija. Daqsek korruzzjoni. Tipo Titanic u għedin għawek. Skużi, daw l-affarijiet jiena għamiltom qabel mal-Partit Laburista kien qiegħed fil-gvern. Eżatt, ġifiri, il-fatt huwa li inti biex dawk il-gideb tbiħħom qed tifhimni. Allura nies ħarsu lejk bħala l-bniedem li fassal John, ma tixha tkun din il-bixxa. Ma tixha tkun fair. Għajd li fejn minix għax inti qed tgħidli li jiena kont naf bil-gidbiet u li jiena mort. Le, mhux qed ngħidlek hekk. Hekk qed tgħid? Le. Le. Mhux qed ngħid li inti kont konsapevoli u volontarjament għallu l-kisma għanet ngħidu bil-poplu Malti kif ħanamlu bro. Ma naħsibx li ġara. Jien naħseb li huma bdew jgħidu isma' dak il-kont tal-Panama lest isma' hija ma il-Mario ċempiltlu u mbagħad għamlu fattihom spiex ta' inti titqis li waqt li inti kont qiegħed qed tgħidlhom isma' gaj, dan nagħmluha pożittiva, nagħmlu dal-video sabaħu dal fl-istess ħin qiegħed tieni ċans. Għana nispiċa l-argumenti, un bat id-defendi ġviri il-punti għak, mandiġ problema, jek titlanna l-lejl siħaw. Mela, inti titqis, li waqt inti qed tgħinhom biex jagħmlu din il-kampanja pożittiva, sabiħa, professjonali u kollox, u ma daw kienu ġaqqanet jippjanaw il-min ħajkelmu biex jiftħilhom kont il-Panama. Qed tifhimni? Issa inti ma kontx taf, mhux qed ngħid li Mario kien jaf, mhux qed ngħid li inti kont parti minna, imma inti fl-ebda punt mat alla żobb. Xejtuni għaw. Inti vera bis-serjetà titkellem. Ħafna drabi iva dal-kasija. Inti bis-serjetà, imma sax nemmen li qed tgħidhom dal-affarijiet, John. Għax hawnhekk fejn qed joħroġ il-partiġġanizmu tiegħek. No, you're not being fair. You're not being fair minħabba l-fatt li jiena ġejt nagħmel biċċa xogħol professjonali, allura jekk inti tajt, ejja naqbel miegħek għal sekonda hawnhekk. Ġifieri allura qed tajt inti li ħaġa immorali li avukat jiddefendi bnied qattil li jaf li vera qatel? Jekk jaf, ħanajlek bro, darba kont qiegħed, mela, okay, good point. Mela, darba kont qiegħed ġewla u kien hemm tfajla li naf li ġiet irrejpjata u kien hemm avukat li kienet jistaqsija mux forsi t-tantajtu u xina għaddi tifla għana ta' kienet ta' 12 sena, mux sen semmi jismu għaxal darba nekdem il-tieni. That's the fucking devil's work. I'm not saying you did the devil's work. It's very different. Huma żewġ affarijiet differenti. Għalfej, għax inti jiena qed nassumi qed tmur fuq l-assunzjoni li Mario Filip ma kellux idea li Konrad u Kit kellhom il-pjan li jagħmlu negozju ma' min kien jaf? Ħadd ma kien jaf, imma illum il-ġurnata. U s'issa qed tistennew ġifieri il-ġudizzju tal-qorti fuq għadin. Mid-darba għalf imma dik hija taħdida komplikata ħafna. Ma rridx nidħol fiha, But we can all agree to ma rridx nidħol fiha. Inti fl-ebda punt mat
Isma, u l-ħaġa li tajt ħafna affarijiet fuq Facebook. Minix se nidħol Imma dak huwa parti f'argumenti jiena li qed ngħidlek politiċi għax hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq il-politika. Yes, imma- Jiena minix kapaċi nitkellem fuq il-politika. Yes, Jiena u mhux qed indaħlek f'dak l-argument. Jiena kull ma qed ngħidlek huwa li inti tagħmel play fuq Defni Caruana Galizja. Mhux fuq Defni Caruana Galizja. Defni Caruana Galizja tmut u tmur x'imkien qar mill-infern. No, mhux vera. Mela, nistgħu Mhux vera, infatti il-linja hija di. I taħseb li qegħdin l-infern u x-xieħa tgħidilha li qegħdin f'post Qar mill-infern. Qar Eżatt, mill-infern. hekk għatlek. Fejn qiegħed fl-immaġinazzjoni tal-awtur Eżatt, ġifieri inti tixtieqilha iktar ħażen Le, mill-infern. ok, dik hija l-interpretazzjoni tiegħek. Ma tgħidli x'inhi l-interpretazzjoni tiegħek. Satira tiegħek fuq in-nifsi stess li riferi il-ħmerijiet li jistgħu jingħadu minn kulħadd. Issa il-play references, ninsisti, it's not about her life, mhijiex dwar it-tfal tagħha, mhijiex dwar ħajjita, mhijiex hija il-play hija għandha karattru li hu allura ma nistgħux niktbu plays dwar bloggers. Tista' tikteb dwar iż-żob treatment ġaħatlek. Eżatt. Ġaħatlek, ġifieri dik Imma il-konċezzjoni, il-presunzjoni li nies bħali terrabjom għax inti l-identità tiegħek mhijiex unikament kittib direttur, inti kittib direttur plus fassalt il-propaganda ta' dak li ħafna iqisu l-ikbar set ta' gideb li l-poplu Malti qatt intqallu. opinjoni tiegħek, ok? Le, Niddefendiha. daw fatti. Niddefendiha opinjoni tiegħek, għandek id-dritt tal-opinjoni. U ħafna drabi meta mbagħad inti kont pubbliku, komplejt speċna tfassal tinseċ din il-narrativa ta' x'mezzola traditriċi u mezzola serb. Dejjem isek kellek din linja partiġana. You're being very unfair. I'm telling you what people see. I'm telling you what people see. ċertu affarijiet li jingħad u li kont ħażin li għadhom. Dawna jiena pubblikament skużajt ruħi fuqhom. Ġifieri fuq di ta' mezzola we can lay to rest. Jiena skużajt ruħi għad tisma' bassejt minn ħalqi. I mean, dik kienet meta rajta titkellem kontra Malta. Ma qatt ma tkellmet kontra Malta. Issa, dera kolla ħad tkellimni dwar. Tkellimni u mhux se nidħol fiha. Imma taf li ma tkellmix kontra Malta. Ok, fil-opinjoni, mela jiena Ma tistax ikollok dik l-opinjoni għax l-statement huwa l-statement. Tibda, anzi l-istarrija li qed tgħid inti tibda din mhux Malta, dawn mhux il-Maltin, dawn huma uħud Maltin li ħadu l-Malta u żabilħuha. That was the fucking statement. Kif tista' tieħu minn dak l-statement li di qalet li Malta mhux tajba. What in that statement? John, kif jiena interpretaj, eżattament. Ma tistax interpretom, u mod ħażin li tinterpreta l-fatti. Minissa nidħol, dina jiena minissa nidħol fiha bilħabba l-fatt li jiena mhux qiegħed hawnhekk biex nitkellem fuq politika. Jien qiegħed hawnhekk biex nidgħidlek li staġun teatru Malti kien idea meta aħna rajna kif il-grupp elitista u narġanajda elitista li ma kienux jafu jippretendu ma jafux jitkellmu bil-Malti, jippretendu ta' da qalu lil-Maltin, qalu l-om isma' intom x'kapaċi tarawhom daw il-plejs ta' intom ma tifhmu xejn, intom ignoranti, stupidi, ħanajdulkom aħna x'għandkom taraw, ejja waraw daw il-plejs barranin, bil-Ingliż, jiena għamilt sentej. Għamilna play il-Kapillan ta' Malta, right? Emanuel Mifsud kitaba, fuq il-play, fuq il-ktib ta' Monserrat. John, 99% imlejni, 8 nights. Snata wara għamilna Faith, Hope u Charity. Full how, 100%. Sanfazza kelli problemi mal-polizija maħabba l-fat li għacċettajt li kolli n-nis bil-wieqfa. Right? 10. It-tielet sena għallu ta' mux sew, ta' ġifieri. Mario Filip jarġa jipproduċi play oħra għall-Arts Council ta' ġifieri. Dan ma mux sew, il-daħħu għadan rridu u mux sew li nagħtu dawn il-plays populisti għax li jieġi għax li intom tmorru tarawhom daw, allura intom ċwieċ għax daw il-plays bil-Malti mhumiex ta' livell oli.
Allura intom ċwieċ. Allura hemm bżonn li nagħmlu plays oħra li huma aktar intellettwali. Hemm affarijiet tal-ħara li nisimgħu jaraw biħġarhom. Stenna. Pornografija, per eżempju, l-iktar ħaġa li jaraw in-nies. Issa, mela, daw jagħmlu l-play tagħhom. U jtellaw play oħra, jibnu swimming pool hemmhekk il-Santilmu. Kellhom four shows. Ir-raba waħda kellhom ibijaw, kellhom inaħħuha. Taf kemm bijaw biljetti għal 3 nights? 100. Imma għana tnajdu li l-metrika tal-arti hija l-bejħ. Ma jekk intom tmorru taraw l-affarijiet li joġbukom, intom ma tifmux, għax intom tiġu taċċettaw livell baxx. Bro, inti qed titfa' l-affarijiet bħal Le. Inti qed tagħmel konflazzjoni ta' fucking idea tiġifieri stratosferika. Jiena saqsejtek, il-metrika tal-arti tajba hija l-bejħ għax jekk dak huwa l-każ mela fucking il-Macarena huwa mir-Requiem ta' Mozart. Għax il-Requiem ta' Mozart. Il-Macarena ma nafux se tibqa' jew le. Ma bieħed ħafna iktar. Issa, li hija popolari. Ma naqblu li l-metrika tal-arti mhux fucking kemm tbieħ. Le, hija nafdaw allura fil-kritiċi. Imma meta l-kritiċi huma ippjanati, programmati biex il-Malti, per eżempju dak Zabit Tabona, kien il-plays tagħna bil-Malti kien itjawna Mejju Ġunju. Isma' għandek numru ta' Żammit Tabona x'naħseb u jmiss fuq il-podcast. Eżattament, ġibu. Li kieku ma kienx l-istaġun Teatru Malti, għal 10 snin sħaħ Teatru Malti kien ikollha play waħda biss bil-Malti. Play waħda biss bil-Malti. Mhux ħaġa tajba. Issa jiena. Dara sa tagħmlu ħadd ieħor. Għax m'għamlux ħadd ieħor da. M'għamluhx. Għamiltu jiena. Issa jien għamiltu b'mod professjonali. L-iktar wieħed li nħallas l-atturi għal plays, mhux għal operetti. Dan anki l-opera. L-opera pereżempju titlef 100,000 fis-sena, taf di. Allura? Ma taħsibx li hemm affarijiet, fis-sens, ma taħsibx li hemm affarijiet li l-gvern għandu bżonn jinvesti fihom għax huma ta' kultura. Mhux fil-Manuel Theater, allura ngħidlek jiena għax il-Manuel għax għawdex jagħmluha b'suċċessun. Jagħmlu flus lawċin, hija stja. Ma nafx. Jiena ma naħsibx li contradiction in terms. Ma naħsibx il-question mark. Għandhom ħafna min-nies. Għandi ħafna segwaġi għawċin. Għandhom ħafna min-nies li jaħdmu b'xejn. All right? U kif huma u kif jorganizzaw l-affari huma viabli. Il-teatru l-opera fit-Teatru Manuel sissa kull sena tilef mal-100,000. Fajn, inkomplu, issa inkomplu. Imma dik is-problema, ġifieri inti imma qed titfaħħam bħala statement li huwa intrinsakament problematiku. Meta kull met ngħidu li l-Gvern Malti jonfoq 100,000 euro biex aħna jkollna l-operetti, u l-opri, u ma nafxiex. Fajn. Minix fan tal-opera għax jina bnidem baxx, imma nifhem li hemm ċertu xorta ta' arti. Kemm ermejt? Il-klassi baxxa li mhijiex kapaċi tieħu gost bl-opera. Min il-Maddon. Inta dekka ma. Le, jiena. John Mallija, kemm il-darba għandna ċemplu li isma' tritna biljetti tal-opera, il-mara tajli iva, jiena nara, 3 sigħat sejjerek. Għax għalla fakin jiena bnidem baxx u l-opera ma toġobnix. M'intix baxx. Nista' nintrema magħhom. Tippretendi li inti baxx, ma intix baxx. Good catch. Il-Manuel Theater jiena tajtu il-fuq minn 80,000 liħ mill-plays li għabinna, kemm plays li tlifna flus. Issa, il-Staġun Teatru Malti huwa dan, hemm skema ta' 20,000 fis-sena. Issa spiċċat, issa sa' aktar xneħħawili minħabba l-fatt li Mario Filipazzopardi m'għandux ikollu dritt li jagħmel daw il-plays bil-Malti għax in-nies huma ignoranti u bissom jaraw iktar plays. Tagħmel żewġ fucking punti li m'għandhom xejn x'jażmu fl-imkien taqbad biċċaglu twaħħalhom u titfaħħa. Allura qalu isma' dana jien ġejt biha din idea u ta' dak l-20 inqabbad 3 awturi Maltin. 3 awturi Maltin fis-sena. U daw jieħdu bejn 12 u 14 xar biex jiktbu play. Iridu jagħmlu 4 draft. Kull draft tiġi studjata minn atturi, mhux minn politikanti, minn atturi li jifmu, minn directors li jifmu, jaġnuha u jagħtu n-noti tagħhom mill-awtur u jmur jagħmel it-tieni draft. L-istess ħaġa t-tielet draft, ir-raba' draft hija dik id-draft li titla' fit-Teatru Manuel. Issa dak
jiena nimmanagġja l-elettorament kulħadd jitħallas. L-attur jitħallas, l-awtur jitħallas, l-attur li jiġi jitħallas, kull min jikteb studju jitħallas. Il-Manuel Theater jiċċarġjawni 2,500 tal-kiri tal-post fejn naqrawhom u il-printing tal-scripts. Mela b'18,500 jekk jiġu? 17,500. Jina nikrea 3 plays miktuba minn ħaddieħor. Iva Kriskat għalli dal-aħħar jiktibthom kollha ma qed jitkellem minn sormu. Mhux vera inti Mhux vera. Ktibt triloġija. Jekk ħan nikteb triloġija Triloġija mhux tlieta jiġu. Eżattament. Ara dal-aħħar daħħal 3 snin kelli play waħda minn 20 ktibt 7. Minn 20. Le, ma żomm sekonda bro, għandek istina tagħmlu, Mela, Chris Gatt qal li l-aħħar 3 plays ktibthom inti. Li qal dal-aħħar ktib jien biss qed niktibhom il-plays. Ix qal eżatt, għax l-ewwel qed l-aħħar dawn dal-aħħar għax issa u biss. Partikolarment jekk ħan nikkwota ħadd ieħor nikkwota għax issa u biss għax issa u biss qed jiktibhom. Da Chris, fej tkellem, Facebook. Tkellem fuq ta' Azzopardi. Joseph Azzopardi? Din tal-Università, din. Andrew Azzopardi. U għal l-aħħar issa u biss. Issa jiena. Ktibt 7. Ġifieri dan qegħdin ngħidu aħna, John, qegħdin ngħidu. Da qed jikteb wisq, dan huwa artist li qed jaħdem wisq. Ma mistix inħalluh jaħdem daqshekk. Le ma forsi jmur kontra l-ispirtu tal-kuntratt. Le, il-kuntratt huwa li aħna ntell jiena nipproduċi il-kidba ta' 3 plays. Il-kidba. Meta naslu għal-produzzjoni. Imma parti minna hija li trawem kittieba ġodda, mhux Mario. Inti lek tikteb issa. Ma dik hija parti, mhux minn rawem. Ir-rawem minn nafnallem, jiena qiegħed hemmhekk. Trawem fis-sens li tagħti mentorship ta' noti. U ta' da kollu jiena ta' sena xogħol fuq 3 produzzjonijiet. Nirċievi ara daqsxejn ta' mhux ta' bxejn għand il-vilel, nirċievi €1,000 fis-sena. Madonna, hemm bżonn jieqaf dan il-korruzzjoni, hemm bżonn tieqaf. All right? U meta niġu għall-produzzjoni, hemm kuntratt ieħor mal-Manuel Theater li aħna nidħlu sħab. Mela jekk nitlef, jien ħanħallas nofs il-telf. Infatti, l-Ispettur Bonnici, it-tlieta li huma peress li kellhom il-fuq minn 20 karattru kull wieħed. Ħallast l-iktar wieħed li nħallas l-awturi. L-iktar wieħed li nħallas l-awturi għal xogħol Malti, jiena tlift il-flus. Imma peress li tħallast ta' producer, ta' direttur u ta' kittieb, il-flus li qlajt minnhom dawk marru kollha biex jagħtu it-telf tiegħi mela jiddaw it-3 plays qabilthom b'xejn. Hemm bżonn inwaqfuh il-Mario Filip Azzopardi għax dan qed joħnoq it-teatru Malti. Dan huwa skandlu, dan huwa xi ħaġa. Kemm ilek inti bda l-kuntratt? Xi għamilnieh darbtej. Sentej ilu da l-kuntratt? Għamilna wieħed 6 snin ilu? Le, 8 years. Għax l-ewwel kuntratt kien ta' 5 snin. U t-tieni kuntratt kien ta' 3 snin. U għalfej Teatru Nazzjonali, Teatru Manuel jippreferi lilek, għalfej ma jtieħx il-xaħat ieħor. Xaħat ma mar biex jisaqsi? Ġifieri hija nuqqas ta' kompetizzjoni. Kien hemm ħafna diretturi oħra li jmorru l-Manuel Theater jgħidulhom isma' nagħmluha 50-50. Wieħed minnhom Mario Mikallef pereżempju. Dan jagħmel żewġ plays, jew play fis-sena, jagħmel 50-50 mal-Manuel Theater. Hemm oħrajn jagħmluha 50-50. Issa mhux tal-li hekk, tal-li aħna taf xi ġifieri meta tella play għandna bżonn ta' ħin fuq il-palk. Imma il-ħin fuq il-palk għall-plays bil-Malti. Żammit ta' Bona jagħtina 3 ijiem u play bħal Lord of the Flies, all right, bl-Ingliż li allura jagħtiha f'Marzu l fuq ma' Marja Raħat, imma jagħtihom ġimagħtejn biex jitrenjaw fuq il-palk, imma l-Malti le. Għax intomx kapaċi bed il-Balti mhux tajjeb għat-teatru nazzjonali. Mela, I have zero way of fact-checking any of this shit. Imma. Zero, t-għajdlek il-Lord of the Flies, għara kem kellhom xogħol żmien fuq il-palk.
Il-Lord of the Flies minn tellaħħa jemlu. Il-Manuel Theater. Il-Manuel Theater stess. Stess. Sewa. Meta tellat? Naturalment, is-sena qabel il-pandemija. Jiena minħabba l-pandemija deħew li play jisema Iġri Neħles, li sa ma nafx sintellaw hemmhekk jew le. Deħew li Soma lajma, Sħur, deħew li il-raġel li ħawat il-Matuma Kappell u issa deħew li x-xieħa. Jiena dan huwa xogħli, hawnhekk fuq dan naħdem jiena, jiġifieri għax jiena, issa hija skużani, bl-ikbar umiltà, la volja mhux se nkun umli hawnhekk, imma jiena kapaċi nikteb Alla Madonna, jien kapaċi nipproduċi, jien kapaċi ngħidlek isma' sentej oħra din se tkun qed nara ċertu affarijiet mixjin fis-soċjetà mela sa sentej oħra di ħatfaqqa mela rid play fuq din. Dik hija l-istess ħaġa fil-films. Il-films huwa l-ikbar sogru huwa kif inti tista' tiddeċiedi llum għal film se joħroġ lek 3 snin, 4 snin oħra. Dik hija għalhekk qed ngħidu għaw problema għalfejn qed jeħel dejjem Żamitta Bona mhux il-Manuel Theater. Għax hu kien l-artistic director tal-Manuel Theater. Da għadu l-artistic director. Għax hu mhux hekk jgħid. U qed jgħid li għadu. Ma ilu ma jidħol it-teatru. Ilu ma jidħol konflitti. Ija, hemm ħafna konflitti. U l-konflitt qiegħed bejnu u ċertu wieħed I want to say Massimo. Massimo huwa wieħed mill-aħjar managers li qatt kellna fit-teatru. X'jagħmlu manager tajjeb għax jidher li m'għandu ebda fucking background. Business. Again with the fucking money metric. Ma taħsibx li dal-pajis ostja tefa għal il-metrika tal-flus għal l-iktar ħaġa importanti huwa preċiżament għalfejn għanna dal-monstrozitajiet ta' bini, għalfejn għanna n-nies kultura tal-qamel imma fucking il-polo shirt sabiħ, bro. Min tix daqsek. Ġifiri, it's business. Ġifiri, mux li Shakespeare kien jikteb Alla Madonna biex jikteb il-plays. Le, ma Van Gogh, għamel Alla Van Gogh. fucking imma imnalla kien Van Gogh. Ma skużi. Xandu x'jaqsam ma nafx bniedem li tala fl-arti ħafna stejjer jafhom ta' nies li għamlu omorom illa will-bite għazzik finanzjarjament. Li kienu seminali għall-arti, ġviri li taqbatu tajli. Isma da tajjeb, għax Alla kien fil-biznis. Alla kien fil-biznis. Xandu xaqsam. Alla nitfaw il-ċaqsu. Fejn qabel il-teatru Manuel kien għaddej minn management ħażin immens. Management ħażin. Issa ma nafx tajjeb management ħażin. Il-background li rajt ma rajt xejn. Il-management ħażin totalment mingħajr l-ebda sistema. Fejn għandek bniedem pompus bħal artistic director li jiġi jaqaj mill-esperjenza Maltija. U dan il-bniedem issa irnexxielu jiġbor madwaru tim li ħajħu żmien biex jasal sa fejn għandna naslu, saħħax il-ħsara li saret hija kbira. Issa, fidejn il-management tat-teatru ma nifhimx fih, imma naf li s'issa l-affarijiet imxew ħafna ħjar. Nista' ngħidlek taf l-istejjer li nista' ngħidlek John. L-istejjer huma ma jispiċċaw qatt. All right? Issa għażla l-whisky ġifieri jekk tibda jiena. Issa ħaddajlek issa jiena. I'm also a businessman. Jiena dara fuq dan jien. M'hemm xejn ħażin li mill-arti taqla l-flus skużi ta'. Assolutament. I mean, jiena ma naħsibx li inti qed tagħmel dan il-programma żikk, qed tagħmel dan il-programm biex taqla l-flus, skużi. Allura jekk inti għandek id-dritt, inti għandek id-dritt biex tagħmel taqla l-flus u jiena m'għandix id-dritt taqla l-flus. Biżżopp qed jgħidlek hekk, ma nafx. Imma qed tagħmel ħafna minn dawn l-statements li ħadd mhu qed jgħidu. Ma le tajt inti għax inti l-arti il-Van Gogh. Skużi. Le, jien qed ngħidlek li l-metrika. Spielberg artist. Jien qed ngħidlek li l-metrika m'għandix tkun flus. Le, hija tkun ħaġa ħażina jekk il-metrika ma tkunx. Li l-arti tkun sostenibbli hija xi ħaġa tajba. Però mhux mill-gvern. Jekk ma tkunx sostenibbli ma jfissirx li mhijiex forsi hija arti li seħħet hija sa tieni ċans ħafna. Baċċek. Poż, mela. Jista' jkun li hemm arti li hija sostenibbli. Ġifieri jiena minix pereżempju ħajoffenduni, ma jiena Eminem juġobni ħafna. Għalla biljonarju. Dr. Dre, biljonarju. Mux artisti da? Rick Rubin, biljonarju. Però, u jien kont fil-mużika, mod puerila ħafna, u l-tqajt ma' ħafna mużiċisti, l-tqajt ma' ħafna mużiċisti fucking tajbin
li għala daw żgur ħajmutu taħt bankina għalla blabla tal-ismek għalla wiċċhom l-isfel fil-gandot. Dik hija ġerħa kbira. Imma li qed ngħidlek huwa money doesn't equals good art. Għalfej, għax hemm ħafna fucking shit li jagħmel ħafna flus huwa tal-qamel. L-iktar ħaġa tagħmel flus fid-dinja hija pornografija. All right. Kif tossok fuq il-pornografija? Jiena ma nagħmilx pornografija, jiena qatt ma għamilt xi ħaġa li minix lest nurihom lit-tfal tiegħi. Qatt, u kemm meta kelli ċans nagħmel ċertu affarijiet li jiena ma qbilx magħhom li setgħu li kelli bżonn nagħmel minħabba l-fatt li jiena wkoll rajt il-ġuħ il-Kanada biex tibda l-Kanada kienet diffiċli immens. Okay? Ma għamilthomx. Bravo Mario Phillips. What the fuck? Da m'għandix x'jaqsam. Issa imma l-fattu għada meta jiena mbagħad bdejt nagħmel il-films u daw bdew ibijgħu, u mbagħad iddeċidejt allura mbagħad naqbad il-flusi kollha, u mpoġġih ġo film u tlift kollox, John. U kien nerġa' nibda mill-bidu. Ġrat li jiena. Darbtej. Ġrat li din jiena. Darba s'issa. Jiena l-Ispettur Bonnici. All right? Taf għalkemm għamiltu jiena l-Ispettur Bonnici. Binqas minn $1.50 an hour. €1 x'jiena ngħid dollar. Limestone Cowboy b'xi minus 10. Eżatt. Imma, skużi, Spielberg u artist. Cimino u artist. Ħadd jinnega li multimiljonari. Ħadd mod jinnega. Il-fatt huwa il-gvern, il-pulizija tagħmel flus. Sorry li għax dak kitib li Chris Gatt. Il-pulizija jagħmel flus. Le. L-isptar jagħmel flus. Mhux l-edukazzjoni kemm jagħmlu hemm mod li daħlu. L-edukazzjoni tagħmel flus. Le. L-edukazzjoni tal-istat. Kif l-arti aħna qegħdin nippretendu li tagħmel lura l-flus? Ġifieri hawnhekk issa qed immur kontra l-argumenti tiegħi stess. Imma Bro, tox tisraqni. Imma tagħmilha ma Kitu Konrad inti. Kitu huwa ħabib tiegħi, yes. Kitu huwa ħabib tiegħi. U bħala ħabib, u jibqa' ħabib. Imma anyway, dakka m'għandix taqsam il-fattu għali ġara ma jfissirx li naqbel ma dak li saru, imma kien ħabib. Inti tafa l-istorja. Ħabib jisirqek jibqa' ħabib. Le, jekk inti tweġġani le. Problemi jekk inti tweġġani le. Imma dikka anyway, dikka xi ħaġa dikka huwa l-infern tiegħi. Okay? Dak huwa l-infern tiegħek, ħajdilna nafu l-infern tiegħek. L-infern tiegħi huwa li qed ngħix f'sitwazzjoni fejn il-perċezzjoni tan-nies fuq hija totalment ħażina, mhijiex vera. Imma għax inti intransiġenti, għax inti m'intix raġel ħażin. I'm a professional, John. Yes, imma inti intransiġenti fuq il-fatt, ismani. You're not a bad guy. I feel it. Inti intransiġenti, għamilt ċertu żbalji men. Sawa. U tażel li dawk l-affarijiet ma tħares lehom, tipo titfinhom u taħseb li jekk inti ma tħares lehom mela ħaddieħor meta jagħtini ċans bifer. Jekk inti ma tħares lehom mela l-pubbliku meta jara l-persona ta' Mario Philip mela dawk l-affarijiet mhux se jqishom imma l-identità mhux hekk taħdem u jekk inti meta inti tagħmel hekk tkun qed tagħmel bħalma ngħidu tagħmel bħan-nam. The ostrich taħ birasa jista' jkun xi kultant iva. Qed tifhimni, dik hija l-problema u jien naħseb li hemm bżonn li tagħmel naqra dan il-kompromess għax mhux eżatt mhux hekk. U jiena nara ta' dawn ġieħ fik. Bro, jiena nara u għalhekk ġibtek hawn. Jiġifieri naf li inti kellek din il-linja li jisma' jiena soċjalist, minn dejjem kont soċjalist, taħt is-soċjalisti fil-passat rrid tinsemma leħni għaż-żgħir, imma let's be frank. Nies li għamlu business inkallat ma' multimiljonarji korrotti u jilabu ta' soċjalisti huma il-personifikazzjoni tal-lupu libes ta' naġa. Mhumiex soċjalisti. Jekk dak huwa minnu, allura għandek raġun. Inti smajt bil-play Sibna Żejt. Waħda mill-art plays li tellajna, kienet f'Roma, imma għamin tellajnija. Ta' ħabib tagħna Wayne Flask. Dik kienet satira sħiħa fuq Joseph Muscat u Keith Kembri. Waqqajnijhom għaċċajt, għansitra fejn il-karattru ta' Joseph Muscat ma jorda l-karattru ta' Keith biex jagħmel il-push-ups.
għax ma jaqbilx miegħu, kull darba li jitkellem jagħmel il-push-ups. Għajnihom ħadna, I mean, it was fun, it was just fun. Dana il-premessa suppost kellha tkun li Joseph Muscat ilu hemmhekk 50 sena u qed jipprova jagħmel minn kollox biex jitlef. U iktar ma jipprova jitlef, iktar il-nazzjonalisti qegħdin jgħinuh biex jibqa' hemm. Dik kienet is-satira. Iktar jisom minn nazzjonalisti qed jaqgħu għannejk hawnhekk. Ukoll. Ma dawk issa. Imma, I mean, ħatma għalli dan affarijiet ma sax titkellem fuqhom hemm. Infatti, kien hemm parti li kienet fuq Caruana Galizia fuq Afdil Play, tant kienet ħażina, tant ma kienx ukoll meta tagħmel play barra minn Malta play id-duru qabel ma toħroġ f'Teatru Nazzjonali dina kull ma kena 3 performances aħna u wara l-ewwel performance kien hemm parti fejn kienet dwar Caruana Galizia li allura kienet saħħara, okay, li l-udjenza kienet qed titkellem id-dur l-emmula u tidduna li battu qatajta. Miskina l-attriċi tilfet il-parti tagħha dak iż-żmien, imma għabinni għaw kol, di ħatma tkellem, ma ħatma jtisma da għamel play kontra. Ovvjament il-demonju kif jgħidu għaf id-dettal, ħatma jgħida jgħidu għab-l-Inglis imma t-najda jena. Il-differenza hija li għandek differenza ta' meta tellajta. Fuq min qed netnejku. Again, nerġanajt men nostja l-istat għalla għatil-għalli. Positive Vibrations nimexxija mill-ħabib tiegħi John Paul li nafu żmien il-John Paul, esperjenza unika fid-dinja tat-tattoos, kwalità hija għolja l-indafa u l-inġena hija immakkulata u John Paul joffri wkoll courses fit-tattooing. Positive Vibrations, John Paul insellilek minn hawn. Issa. Imma daw ġew inkarigati għalek ta' mhux biex jgħidulna fuq is-satira. Ma skużi. Imma huma ma ġewx isma' l-istat ma qabbadhomx biex jgħidulna isma' gaj tista' tgħidulna fuq is-satira, dawk l-opinjoni tagħhom fuq is-satira. All well and good. It's not an official opinion. Ma taqbilx ma' ħad l-opinion? Wiena ma naqbilx ma' l-opinion. Daw għamlu, ma nafx kemm il-xar, jiltaqgħu man nies, bniedem wara liħor xi 200 ruħ biex jiskopru jekk dak li qalu u x'minnu. Fuq is-satira tiegħek, daw qattaw kwarta ma toġobna s-satira, toġobna. Tajjeb, nagħmlu s-satira. Huwa il-level ta' expertise. Tellaw lil Michael Gregg fiha. Ma bro. Level ta' expertise li għandhom daw il-maġistrati u imħalfin fuq is-satira u għal kollox differenti għal level ta' expertise li għandhom fuq il-kas ta' Daphne Caruana. Din hija l-qatla fejn jaqbillek, dawn ma jafux fuq, dan għamlu 15 minutes. Ok, mela għajdli, listen, jekk tista' tipprova li dawn huma esperti tas-satira. Le, dana qalu, qal. M'għandna xejn kontra tagħha. Naf, ma naqbilx magħhom allura. Fajn. Imma jiena ma naqbilx magħhom fuq il-fatt li qalu li l-istat kellu differenza hija li daw għamlu 4 xhur, 6 xhur ma nafx kemm jistudjaw din l-istqarrija pubblika fuq il-til ta' Daphne Caruana Galizia. U dik hija opinjoni li bassewa fi kwarta 10 qudiemhom u probabbli ma jridux jidhru alla konservattivi. F'dan il-mument ma nistax nirribatti minħabba l-fatt li hawnhekk inti intransiġenti, hawnhekk qed tkun intransiġenti inti, fis-sens li jaqbillek. Le, mhux fejn jaqbilli bro. Din fejn kellek raġun, tajtulek, jiġifieri pereżempju, mela, naraw trid nagħmlu hekk bro. Naraw. Il-play tiegħi kellha x'taqsam ma' Caruana Galizia. Kif rakkontajtilek jiena? Kif rakkontajti li inti iva, mela ma' żgur, mhux ovvja. Nista' nikteb dwar Caruana Galizia. Għamel l-żob trid bro, għatlek. Jekk jiena għandi allura jekk jiena għandi kuntratt, il-kuntratt huwa legali. Huwa legali ma bħalma nafu u jekk inti qiegħed fin-negozju għat li inti businessman, ħafna drabi Rawa il-gazzett, raw l-iskript. Bro, ħafna drabi jiġri. Poġġew il-poster inti fuq Facebook ma kullum kien. Taw kuntratti lill-atturi. Yeah, ma that's the nature of business. It's a pay to play. Ġviri, jena kelli situazzjoni. Unbelievable. Isma, jena kelli situazzjoni, għalek jena kelli situazzjoni fej kontet intella gig, għanna, meta kont iżar, kelli bieċa rap band, konna dubaz, l-owner tal-klab, aħna l-esti għanna armajna, ġi l-owner tal-klab da wara xi 3 xhur. Sti għal-babaw, xanna babaw. Ġi l-owner tal-klab għal nasma xejta għada. Xej għada ġivi. Għax ġi xaħat tiħor, ħajħallasni iktar minnkom, ħajkolkom titilqu. Biex ta' zoppa għamel,
Seta jagħmilha. Kellek kuntratt miegħu. Kelli ftehim u. I have a contract of the play li l-board aċċetta li 400 tella. films, and you know that every time you do any kind of project, il-probabilità hi li ħajkun hemm xi infringement fuq dak il-kuntratt u ħanerġgħu niġġieldu. Jekk ikun hemm infringement għalhekk jiena għandi il-rikors tal-qorti. L-ewwel net għandi l-aġenti u l-manager. U mbagħad għandi l-union. Jiena ħanerek ħaġina tafu dak il-film, dak il-show Kung Fu. Kung Fu, xismu, il-show kien wieħed mill-ikbar shows internazzjonali, kenti kol bħal-ħseb għastwilet. Kena show Kung Fu, xismu l-karattru principali. Xismu l-karattru principali Kung Fu. Sibuħ ftit. Bruce Lee? Le, dana tallaq miskin, tallaq ġo cabinet, ġo hotel. Konna ħbib ħafna, all right? Kont bib mal-attur? Mal-attur, konna dana show, konna mbijawħ. Mad-dinja kollha ta' anke r-Russja. Da show kien tiegħek? Le, kont il-dirett, wieħed mid-diretturi prinċipali. David Carradine. Għandek kru tal-ħġa pa' unek xbin. David Carradine, all right? Tana dejjem f'sakra. Darba minnom l-skript li rċivi li kelli nid-dereġi, rċifiħ il-ġurnata ta' qabel li kelli nibda. U jena kont irrabjat. Għaxi li fil-tini skript. Jena il-rapportajt il-joni jendi, il-joni għallu isma ta' mux sew, u jena f'daħwat minna I have to get out of the show. Għabesu f'sakra nobis. Għalli, you want to get out of the show, get the fuck out. He fired me, all right? Lada, kienet baqa l-axħar ġurnata fuq il-show, jina mortem, u ġida għand, xej, għatlu, David, għatlu, what the fuck, man? Għalli, what? Għalli, you fired, għalli, I didn't fucking fire you. Sattant u kien qabel ċeppel il-Warner Brothers, għallum isma, I want Mario out, u daċemplu l-manager tijaj, we've got to stop Mario, he can't go on, because he talked back to David Carradine, so he's out. Lada mort biex nispiċċa l-kontrat tijaj, u da għalli, what, ċeppel Warner Brothers, no, he's one of our best directors, Warner Brothers ċeppel l-agent tijaj, għallu l-isma, għallu, it was all a mistake. Abes l-aġentja għallu, I'm so sorry, għallum, Mario's just been hired for another show with 20th Century, and by the way, you owe us for 4 shows. Uħalsu ġus. Uħalsu rikors legali. Ħalsu li, le, ma bdaħlix il-qorti, kontrat. Il-rikors legali menx għalfejn. Jina daw raw il-play, accettawa, they started to advertise it, fetħu il-booking beda miexi, u għax 4 min nies tiqlafat, marru ħarġu. Jena għal-fut, bdew jajdu, sa'an sitra bdew jeddu l-atturi li dawla ħajġu jissuttawhom, waħda mill-xisma qalula li jisma' aħna konna neħħejna persuna li kellha x'taqsam ma' daw l-affarijiet biex ma noqgħodx insemmi il-firjara x-sitar u dina beżatu u għalti ma nistax inkompli għax nitlef ix-xogħol tiegħi. That is the situation tal-atturi f'Malta. Alla ħares għal kull kumment li nara fuq Facebook jien nieqaf nagħmel dal-podcast għax kieku. Jiena naħseb li l-atturi li kelli miegħi kienu kollha bla bajt. Kolla kemmu għax lebda tur, lebda artist Malta, meta ħarġet il-bicċa xogħol tal-nazista ta' xisema ta' pija, jiena kont wieħed minn tal-ewwel li għat li defendejta. Ma ġiet iddefendini li ħadd minnhom ġie, u l-atturi, ħafna mill-atturi, iddefendew il-fatt li awtur Malti il-play tiegħu tiġi mneħħija mill-ant u tiġi mneħħija mill-teatru. Isma' għajdilna mela l-darba l-afat biex ta' tisiru tema rikorrenti. Min huma daw l-afat? L-afat. Min huma? Musi ngħidlem. Jafu ma huma. Ħara lek mar, jien ma naqbilx li tittella dil-play fit-Teatru Nazzjonali. Waħd tittella ngħidlek jiena. Ma ħanerġa' għabtu ras ma ras. Jiena spiega ġol, għaddi kemm spjegajtlek x'inhi l-play.
Għadni tajtlek il-plot li m'għandax taqsam xejn ma' Isma', u tkompli tinsisti. Jekk taħseb li kif iddeskrivejt il-karattru ta' Caruana Galizia huwa b'xi mod sottili, sejjer żball. Satira, sottili. Li taħseb li mem ebda punt fej qed nindunaw li dina Caruana Galizia. Satira. X'inhi d-difiża tiegħek? Satira. Again. Għandek allura il-Partit Laburista wkoll. Is-satira għalija li toġob lili, issa inti tista' tikteb li trid. Imma s-satira li toġob lili hija s-satira li ma titnejjekx b'mara li qatilha l-istat u jiffinanzja dan l-istess proġett l-istat. Tkompli tinsisti li din mhijiex dwar Daphne Caruana Galizia. Imma qed penġija bħala bniedma jiena qrajt ħafna. Minix qed impenġija bħala bniedma. Le, mhux qed interpreta qrajtu l-iskript. Tinterpreta u qed dak l-iskript li qrajt huwa l-ewwel the first draft. Thank you, Adel. Thank you. Li għadu kem ġara, ġara xi ħaġa inġusta fl-arti. Il-fatt li wkoll il-Ministeru tal-Kultura ma daħalx fiha, il-fatt li l-Partit Laburista ma daħalx fiha, il-fatt li l-ebda artisti ma daħlu fiha, u nindunaw kemm aħna artistikament aħna bla bajt. Nazzjon bla bajt f'dak li huwa artiżana, immorru nagħmlu il-penthouse, jalla jkun hemm dejjem il-penthouse, immorru nagħmlu l-place tal-ġimgħa l-kbira, jalla dejjem ikun hemm il-place tal-ġimgħa l-kbira. Imma meta l-Malti jolli leħnu. Kidba tali. Kidba fuq kidba qed ngħidu. Kidba qed ngħidlek. Jien għadni kif pereżempju mort nara kelli il-privileġġ immur nara jew nisma' reading ta' play ta' Simon Spiteri. Brilliant actor, brilliant writer, brillanti, waħda mill-aħjar li għandna. Play bil-Malti. Eċċezzjonali. Miktuba minn mara Maltija. Eċċezzjonali. Minn cast kważi kollha nisa, nista. Eċċezzjonali. Fenomenali, ġiri ma nistgħux ngħidu li il-Malti meta jsejma leħnu, anzi tagħmel kumment soċjali vera tajjeb fuq preċiżament dak li konna qed ngħidu l-ewwel kemm kbira l-problema meta il-Malti jipreġa il-flus l-ewwel u qabel kollox. Għalhekk jiena nsib darras meta tibda tgħid li jisma' l-dak il-flus hemm. Darba riġrat li 40 sena wara il-play saret fil-Manuel Theater imlejnija saru ħomma. Okay? Imma u koll lemmek 50 sena ilu ħatu, għanzi kon niltaqa' nis il-belt jgħidu li isma' tkellimniex barra ejja id-dar nitkellmu d-dar għax marriċ li jarawn in-nies nitkellem miegħek. Dawk huma il-bajt tal-artist, tal-attur Malti, basta jidher, basta fattissa li rrid nagħmel jiena huwa nibda kumpanija ġdida fejn ħanfittex atturi totalment ġodda, ħanrawwimhom, ħantellaħħom, daw ħajkunu nies ġenerazzjoni ġdida ta' atturi, ta' attriċi, ta' kittieba, ta' diretturi li lesti jieħdu. Dana konna nagħmluhom qabel ta' mhux xi ħaġa ġdida ta' dan teatru ta' triq ta' Mario Azzopardi, konna nagħmluhom qabel u x'senuru l-università. Da mhux l-ewwel darba li kien hemm in-nies jaqbdu ħarġu mit-teatru. Imma kenna l-gazz li namluhom dal-affarijiet ma bżajna minn ħadd. Imma bħalissa għandna n-nies li lilkom qed jgħidulkom intom x'kapaċi. Mhux hekk qed jgħidulhom. Qed jgħidulhom. Le, mhux hekk qed jgħidulhom. Qed intom jiena, mela ħanamel jiena l-argument tiegħi insomma għamilt 20 darba. Mhux hekk qed ngħidulhom, in-nies mhumiex twitch, evidentament in-nies mhux twitch, li kieku twitch dal-podcast ma fa kien jeżistix. Jiena niltaqa' ma' ħafna nies anzi. dal-podcast, it's important. Qatt immut fuq din l-olja jenna forsi alla. No, tlef ix-xogħol jekk tuqqa fil-podcast. Le, mhux imorru strippers. Tfattillekx twaqqafa. Jiena fan kbir ta' dal-podcast u anzi jien naħseb li affarijiet bħal dawn huma affarijiet li jridu jiġu sussidjati b'kax huma vera importanti. Inti ma tistax tkun tagħmel dal-podcast u tkun maħkum b'xi mod jew ieħor maħna naħdmu bil-kontra ta' aħna għandna dawk in-nies barrarhom. 1, 2, 3, 4, respect. Aħna għandna għatta nies li tant iħobbuh dal-podcast, tant jifmu l-importanza tiegħu dal-podcast u hawnhekk forsi qed inġerreħna għażejjed. Imma tant
Qiegħed tal-album dan il-podcast u l-istampa f'moħħu tiegħi nġerri ħadd ma jrida naf. Li jażlu qed nagħmel eloġġju. Qed nagħmel eloġġju. Waqqa li kebs daqsek, sponsor spiċċa. Infatti. Li tant iħobbuh dal-podcast li jgħinuna billi niffinanzjaw per eżempju daw il-kameras ġodda ħabba fihom, ħafna per eżempju anke dak il-bank tem barra u dawk il-headphones tem barra. Publicly funded, but not state funded. Eżatt, we are publicly funded. Issa, ħanejt xi ħaġa xi li nipprova ndaħħalha, għax l-ewwel lajtlu l-tamal lil-Chris Gatt. Pero għal xi ħaġa. Isma' nistgħu ngħidu għar break di nibdew biha, promise nibdew biha. Għax għad ma pjuttost armeċ. Ħanejdlek l-punti kollha u Sorry, Sużani interrompejtek, imma tnuħu minnu. Kompli, bro. Fidejk, titajt l-puntu qabel ngħidu għal break. Le, ħajdu għom wara, ħalli-nelek. Le, ħajdu s-sabru. U bat jirrispondi. Le, ħajda, bro. Ok, mela. Tlaqna break. Xi ħaġa li qal li inti taqbel miegħu żgur. Għax hu qal l-aċċettawha il-Manuel imissom tellawa. Irrid tmur ma li qed inti. L-aċċettawha missom kellhom il-bajt li tellawa. Ma qalx hekk imma għalhekk. Sewa kien fuq newsbook, ġifieri ma stax jitkellem ħażin żgur. Issa, xi ħaġa li qal u rajta wkoll f'artiklu ieħor huwa li inti qed tieħu sponsorship. U qed tieħu sponsorship darbtejn. Li suppost inti qed tieħu l-flus biex tħajjar il-kittieba u mbagħad qalu din qed tikkwota llum il-ġurnata qed jiktibhom kważi kollha. Ġifieri minn 20 produzzjoni jiktib 7. Mela, ara l-ipokrizija. Zom. Ara l-ipokrizija. Zom. Break u ħatajdilna wara. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mela, qabel ma tlaqna għal-pawża, Julian elenka numru ta' affarijiet li qal Chris Gatt, għandek l-opportunità twieġeb għalihom. L-ewwel waħda qal li jiena qed nirċievi sponsorship darbtejn. Mela. X'jiġifieri sponsorship darbtejn? Sponsorship darbtejn. Mela, kif spjegajt qabel. There is a grant ta' 20,000 for script writing. Issa diġu aktar tard tal-meta u qal li jiena niktibhom kollha jien. Okay. Dan il-20,000 jiġi maqsum. L-ewwel għandek 2,500 li jmorru lura għand il-Manuel għall-ispejjeż ta' karti u ta' postijiet fejn. Mill-20,000. Jiġifieri 17,500. Dawk inqasmu bejn tlieta fal 3 scripts. Issa jiena. Ġifieri di grant għall-kitba. Għall-kitba biss. Okay. Huwa importanti li laqqas solt wieħed li solt wieħed ma jintefqu in the production. Fil-produzzjoni. Development grants. Development grants biss. Issa dan, naturalment, meta ħana nagħmlu il-plays, il-Manuel Theater, il-cost of the script jiġi mnaqqas. Il-Manuel ma jiġix iċċarġjat, il-produzzjoni ma tiġix iċċarġjata il-rights tal-script, għax dak huwa diġà lest. Issa tiġi double dipping. Issa, eżattament. Jiena, ġifieri, I am in charge of this, tal-essa tagħmlu xi ħadd ieħor tal ma kienx hemm kulħadd ta' tal-apalih dal-grant jiena tlabtu u tawulna u f'daw l-aħħar 12 sena tellajna 20 play. U rrifjutajt u mhux irrifjutajt bdejna u waqqaft id-development fuq xi 4 scripts. Okay? Waħda minnhom min qatel Daphne Caruana Galizia. Issa, jiena bħala il-producer, bħala the head of this company, inqabbat dawn l-awturi u jiktbu. Da jieħdu sena u xarej, bejwet u ħarek, biex jiktbu skript. Kif ġaħt tkellimni għadi, hemm dawk il-4 drafts, kull draft jiġi studjat, moqri, analizzat, u mbagħad nieħu l-awtur for dinner u nitkellmu fuq dak li intqal u niddeċiedu on the way forward for the second draft. Same thing for the third draft, for the fourth. Meta inħallas il-kulħadd, you come to a point where il-flus mhux biżejjed.
Ra dejjem ħajibqa' għalek dak 3,000-4,000 li Mid-development grant. mid-development grant li huma missing. Ġifieri, and staġun teatru Malti pays it. Mela, sekondu għada, aħna t-najdu, mela, 17,000 u nofs li division by 3 jiġu pressa poco 6,000. Ja. Dawk is-6,000 kif jinqasmu? Issa, mela neħħi wkoll 1,000 euros li jiena nieħu bħala the administrator. 1,000 minn fuq kull script. No, global. Mela ġviri għat najdu 16,500. Yes. Mela għat najdu jgħar. Issa, unbat neħħi l-auditing, neħħi legal, għadana kull wieħed irid ikun hemm il-kontrat. Kifri deħħi another 2,000 in expenses, ġifieri. Mela 5,000 per script. Issa għandek between skont min huwa l-awtur, jekk huwa awtur ta' esperjenza, ħajtħallas about 2,000, jew 3,000, jew 4,000 euros for his work. Unbat, kull attur li jiġi jaqra jaqla 40 euros. Right? For the għall-evalwazzjoni nibatu l-skript l-ċikku, jgħadisma najdru aqraħu tini għamilli kritika. 100 euros. Deka beta tot kollox nispiċċa with around $4,000 over li l-staġun teatru Malti jħallasa. Dawk l-4,000 over fuq 3 scripts, mux f'kull script. Fuq 3 scripts. Fuq 3 scripts, alright. Issa, mela, il-script list. The-script list and I cast. Issa, ta' min jgħid ukoll li f'dawk l-20 plays li aħna tellajna, kien hemm xi 6 minnhom li ġew miktuba minn awturi li qatt ma kitbu play qabel. U 7 minnhom ktibthom jien. Issa, din hija qegħdin jieħdu bi kbir. How dare I jien nikteb? This is xedula. Meta għandek interessi. Conflict of interest. Il-conflict of interest huwa dak l-artist Malti għax qed jikteb. Taf kemmu diffiċli biex issib awturi, John. Taf kemmu diffiċli. Taħseb inti li li kulħadd jista' jaqbad jinżel bil-qeda u jikteb. Meta għalla l-imbierek rieti fotti l-bridem, taf x'għamel? Ħalaq il-kidba. Għax fil-kidba hija l-iktar ħaġa diffiċli li teżisti. Il-kidba l-meta inti qiegħed bil-qeda u għandek paġna bajda quddiemek u ħatpoġġi l-kliem fiha u skont dak li ħatikteb hija is-suċċess tiegħek, il-għajxin tiegħek, il-rispett tiegħek bħala artist hija xi ħaġa tqila mens. Jena, ovvjament nafu, il-pressjoni nafa. Mela. Chris, mux hekk, Chris jgħid li il-maġġor parti tagħhom tiktibhom inti. Fatt. 7. Dan aħħar deret. Le, mhux ktibt 7. 7 minn 20. Imma daw is-7 flim parti ta' daw l-20 ktibthom. Huma l-aħħar 7 kitibhom Mario. Le, l-aħħar 6 ktibt 3 għax huma t-triloġija tal-Ispettur Bonnici. Ġiri l-aħħar 3 snin ktibthom int. Le, 3 snin ktibt waħda jiena u l-oħra awtur ieħor. It-tielet play li kellha ssir klipu Maltin ma jistgħux jidħlu, ma saritx minħabba li wara li konna senam, wara li għamilna il-Faith, Hope u Charity, fl-aħħar minuta l-Arts Council deċidew li ma jagħtuniex il-play hemmhekk għadha ħatitla delwaqt. Nisperaw l-intellawa del-waqt. Alright? Issa għamma. Il-Kunsil tal-Art id-deċida ma jtikom xiex. Għamilna dawk iż-żewġ plays il-Santilmu, b'suċċess enormi. U tant dawn l-istess nies li qed titkellmu dwarhom għajtu wers u mhux sew li issa tal-tielet sena Mario jagħmel play oħra tiegħu tiegħi, mhux jinktibta, jiena producer. Jiena qiegħed nissogra flusi with business acumen naf fi għandi where to lower my risk and where to, that's business, right? U għallu ma jistax ikun għamlu hekk u tellaw play oħra. Il-play l-oħra li tellaw bijaw 100 biljet. U dik il-play l-oħra ġiet iffinanzjata permezz ta' dan l-istess grant?
Le, dikka ġiet finanzjata from a different grant. Il-grant inti kull ma tittamel għal-grant huwa tmur tapplika jekk inti tikkonvinċi l-nies li qed titkellem minnhom tirċiev il-grant. Għalhekk qegħdin hemmhekk il-grant. Hemm partijiet minna li ftit astrużi u forsi l-opaċità qiegħda preċiżament fil-bidu. Dil-grant tal-20,000 ila 8 snin kollox. Ilkom li varajtuha ila li ġiet varata 8 snin ilu. Sewa. U 8 snin ilu kien hemm xiex sejħa għal min jixtieq jieħu din il-grant. No, ma kienx hemm sejħa ta' xejn. Jiena mort u għad tisma' it-Teatru Nazzjonali ta' Malta nieqes minn plays oriġinali Maltin. Sewa. Issa jiena nista' norganizza sistema, ġejt b'sistema, is-sistema ta' kidba fej ħadd ma kien ħaseb fiha qabel. Għax kulħadd kien okkupat billi jagħmel plays ta' suċċess Ingliżi li ma kellhom x'jaqsmu xejn mar-realtà Maltija. Imma basta jidru li qegħdin jitkellmu jgħidu bl-Ingliż. Okay? B'dak l-aċċent atroċi Ingliż li nitkellem is-sipa u Malta, b'dik il-kantalina. Għandek din l-istmerrija strani li jitkellmu bl-Ingliż. Immensa, mhux li titkellmu bl-Ingliż, din l-idea li il-validità artistika Maltija ġejja biss minn dawk in-nies li jawġu bl-Ingliż u li jpoġġu issa qegħdin nitkellmu f'kuntest artistiku teatrali aħna. Purament. Fuq hekk qed titkellem jien qed titkellem fuq hekk. Issa ġifieri inti tajt li teżisti kaballa ta' nies. Yes. Li daw jekk il-xogħol ma jkunx bl-Ingliż mela m'għandux valur. U ikkonvinċew lil-Maltin li dan huwa veru. Fatti, il-maġġoranza kbira tal-Maltin qas biss jafu fejn hu t-Teatru Manuel. Tafa di? Ija kien hawn Xon Buħaġar qalilna li huma 2% biss tal-Maltin li jmorru teatru. Issa jiena li għamilt huwa dan neżżajthom daw il-poteri jien. U tajt it-teatru lil-Maltin. Tajtulhom lura. U joboduni maħabba fiha di. Taħseb għalhekk joboduni. Ma taħseb li m'għandu xejn x'jaqsam mal-politika? Jien naħseb li l-politika allura qed tgħid li daw in-nies li jobodun, jien qed ngħid li jobodun huwa kollha nazzjonalisti dak li qed tgħid. Le, jien qed ngħid inti tagħmel l-assunzjoni ħażina, żbaljata. Fil-fatt anke mi għamilta li kull min jikkritikak għax għandek tiddefendi l-indefensibbli, mela allura aħna bil-fors partiġjana. Mux il-kas. Jista' jkolli forsi I misspoke hemmhekk, imma kemm on qegħdin tkellmu fil-kuntest teatrali. Fil-kuntest teatrali. Mhux qed ngħid li huma nazzjonalisti. John, il-kuntest teatrali, il-Manuel huwa maħkum minn Ingliżati oxxeni. Fejn l-esperjenza Maltija? L-esperjenza Maltija hija imwarba. Mhux qed tgħidlek għall-plays li jagħmlu ġifieri in translation ta' imma plays oriġinali bil-mat li jitkellmu dwar il-ħajja tiegħi li Francis Sebajer kif għadlek jiena kont il-ħobbu Francis Sebajer jien kont wieħed mill-atturi li kien juża f'kważi kull play tiegħu. Kont wieħed bil-inner circle. Issa konna nagħmlu l-plays tiegħu jiena kont ngħidlu ma' Francis Sebajer xi tfisser din kelma, xi tfisser x'qed ngħid hawnhekk. Għajt il-kliem. Il-kliem ma konx tifhem xejn. Illum għalija l-plays ta' Francis Sebajer m'għandhomx jaqsmu xejn mar-realtà moderna. Il-ħajja, id-dinja ta' Francis Sebajer imbidlet totalment, ma diċ teżisti. Francis Sebajer ma kienx jafx ġifieri internet. Sawa, imma jien ovvjament hawnhekk m'għandi l-ebda mod kif niverifika jekk hux vera li it-teatru Manuel maħkum. Meta miet Francis Asked jeżistit internet issa. Le, ma il-ħajja ngħidlek ġifieri jiena ma nistax ngħidlek hija vera. Il-plays li għamilna, l-ewwel waħda kienet il-plays li ġiet banjata. It-tieni waħda kienet ġbijata xi ħut li huma kattoliċi. Sulari fuq Sera Stretta. Dikka tkellmu naqa' dwar dak l-episodju għax interessanti. Imma qabel Julian tippuntali lejn. Imma ma ninsewx nitkellmu dwar dal-episodju għax. Mela, pratikament li hemm miktub huwa the contract also specifies that Teatru Manuel is to make available all its in-house resources, including theatre rental. This means that Staġun Teatru Malti would have to bear none of the normal costs of staging a production at the theatre. U min ħallasom l-atturi? U min ħallasom? Sten, aħna hawnhekk qed tinnega dak li inti qed fejn inti qed inti biex tikri it-Teatru Manuel dejjem jekk fimtek sewjiena, inti tħallas 2500. Le!
Le, fimtni ħażin, 2500 Joħorġu huma bil-grant. Joħorġu bil-grant biex jitħallsu the amount of scripts li jridu jiġu printjati tal-li aħna nużaw il-rehearsal rooms għal-readings. Issa meta nibdew il-produzzjoni dik hija totalment differenti. Jiena mela issa irnexxieli inġib il-grant ma jiġix bil-Manuel Theatre, il-grant bil-gvern jiġi, mela jiena ħdimt biex il-grant, jekk hemm il-grant, ħalli l-iskript issa jitpoġġa indikiti. Il-Manuel ipoġġi teatru, jiena npoġġi l-iskript u nibdew bil-produzzjoni. Issa jrid jitħallas id-direttur, jrid jitħallas ix-xeni, jridu jitħallsu l-atturi, jridu jitħallsu l-expenses, titħallas il-pubbliċità, dak jitelaw madwar 25-30 kull produzzjoni. Jiena minnhom dawk I am out for 50%. Id-veri titħallas nofsom u teatru ħallas nofs li. So, għet investi. Issa, b'da l-investiment, jiena l-Manuel Theatre. Da xorta ta' investiment. Kulħat huwa jista' jmur u jagħmel dan ix-xorta ta' negozju. Għafti jagħmlu. Issa jiena b'da l-investiment il-Manuel Theatre tajtu 80,000. Grazzi ta' Mario Filipp. Tajtu 80,000 minħabba l-introjtu tal-biljetti. Tal-biljetti li biħet. Ġifieri meta nagħmlu l-kontijiet, dħul net hemm 80,000. Le. Dħul gross hemm 80,000. Wara li tħallsu l-expenses kollha, kien hemm biżejjed biex jiena nieħu 80,000 u ma jieħdu 80,000 over 12 years qed ngħidu ta'. Taħsibx dana kien hemm plays li tlifna l-flus. L-ispettur Bonni ċetna jgħidlek jien ma milx solt. Sewa. Grazzi Mario Filippo, hemm xi ħadd jgħidha di. Mela. U nasfawek huwa l-kruk, Sara. No other Maltese theatre company has been invited to compete for these funds or has any similar agreement. Biex nifi, compete, mur, applika. Min iwaqqafhom? Min qatt xi ħadd waqqaf? Tara mhux jiġifieri qed tgħidli, jiena niġi b'idea. Jien niġi bi-struttura. Kif taħdem? Ibbażata fuq 50 sena ta' esperjenza. U din tal-li jena ġejt bija, issa ħaret faħħam barra u kullħat ħajibbetja fuqa. Jien jidri li soltu l-affarijiet il-gvernek jaħdmu. No, skużi, jekk jiena niġi. Inti ma tistax tmurant il-gvern u il-gvern minar ma joħloq ebda tip ta' kompetizzjoni. Jekk il-gvern joħroġ b'xi ħaġa. 20,000 euro għal kemm 8 snin? No, I'm sorry. No, jekk il-gvern joħroġ. Setaw marru għand aktar nies. No, mhux vera, jekk il-gvern joħroġ b'idea, allura irid jiftaħ għal kulħadd. Jiena kelli idea oriġinali. Fejn lil Maltin jiena għattilhom intkom għandkom id-dritt li x-xogħol tagħkom, il-ħajja tagħkom, l-esperjenzi tagħkom f'Malta jiġu rappreżentati fuq it-Teatru Manuel. Kien hemm plays li rnexxew fuq għadi u plays li ma rnexxewx. Which is a normal thing in show business. Mux kull film jagħmel suċċess, mux kull ktieb jagħmel suċċess. Kien hemm ħafna kien hemm biżejjed biex dawk li rnexxew irritornaw lura 80,000 lura lil Manuel Theatre. Wara li tħallas kulħadd. Sewa, jiena m'għandi bda kompetu biex l-argument ta' it-teknikalitajiet ta' x'inhu l-arranġament bejnek il-Manuel Theatre biex mhux il-kompetu tiegħek. Għaliex qed niddefendi lil innifsi jiena għax għamilt xi ħaġa li ma kienitx issir qabel u li tajt it-teatru lura lil Manuel. Ta' kulħadd jgħid li jiena fuq l-oħra ta' dal-argument u persuna l-oħra probably kien żamitta buona, ġviri. U għal-bniedem li għana nistiegħu. Ma naħsibx li jista' jitkellem ħafna fuq il-teatru Malti għax qatt ma taħ preġu. Imma insomma, shots fired, ostja. Shots fired. Infatti dan anke il-mea hija kontrih. Il-mea ħarġet kontrih. Blima mod. Blima mod li ma jridux li jkun il-teatru fil- ma jridux li jkun. M-E-A-M-E-I-A. Ja. Meja. Kien zammitta bu. Ta' busma, tkellem ma' kulħadd u ta' bla dubju jek sajġi. Mela. Li poġġa Teatru Manuel at the behest of Baroque. To the exclusion. Tana aħna nkunu qegħdin nirrehearsjaw. Play ġo l-kamra, imtertri minar għax xaħat ħadilna
il-haters. Nindunaw li poġġat kollha fuq għax qegħdin jirrehersjaw l-opra fuq. Ġviri ta' tajt li qed jiddiskriminaw kontra. Diskriminazzjoni eċċezzjonali kontra l-Maltin u kontra kull ħaġa li hija artistika Maltija, żgur iva. Mela, dik l-istqarrija tal-meja fuq kienet tlaqna. Mela, thank you, kabbarna oħra u mximija. Mela, Meja demands clear policies and professional cultural management across all public cultural organizations. By the way, Meja xi tfisser? Malta Entertainment, ma nafx, Malta Entertainment Practitioner, ma nafx. Uja, naraw l-istqarrija. Mela, bażikament din hija assoċjazzjoni li tinkludi minn kollox. The Malta Entertainment Industry and Arts Association. Eżatt, di tinkludi minn kollox, le? Minn kantanti għal nies li produċu il-film. L-artisti kollha. Mhix union, hija assoċjazzjoni. So, we are deeply concerned that Teatru Manuel season was launched in the absence of an artistic director, clearly indicating lack of integrity and artistic leadership in our national theatre. Every national theatre needs to have the proper structures in place to ensure artistic integrity in its programming and ensure growth, especially at a difficult time due to the pandemic. A professional and sustainable recovery must be given urgent priority. We are still awaiting for a reply from the Culture Ministry and Arts Council Malta to meet and discuss how these decisions are impacting the performing arts sector, arts sector and our audience, as well as follow up on published reports in view of political interference. Mux l-istarija li kellna bżonn. Għanna il-president naħseb tal-meja li ġi Howard Keat. Yes. Dan l-artiklu huwa fl-isfond ta' kienet Zammita Bona li huwa l-artistic director. Li għaw dal-battibek għaddi. Però jekk tidħol fuq il-website tal-Manuel Theatre tmur fl-about ma sibux. Ma sibux. Le, u familjari naqra ma din il-konfuzjoni għax Massimo għet jgħajt li le da madux l-artistic director, kienet jgħajt li għat marċiva itra li tisħaq li huwa fil-fat madux l-artistic director, konfuzjoni siħa. U tajjeb nisimaw speċta żewġ tiqnipen f'dan ir-rigward. Mela, namlu digressjoni għal dik il-play, l-ewwel play ta' Mario Filip li tneħħet mill-Manuel. X'kienet? Kienet Sulari fuq Sera Stretta. U x'kienet ma titina għal-kuntest storiku l-era. Anzi, kienet satira naħseb jiena vera kontra Mintoff dak iż-żmien. Minħabba l-fat li dana kienet storja dwar ġuvnot li dana palazz il-belt li naħa minnhom jagħti għal fuq Sera Stretta. Is-Sulari kollha ta' taħt ta' fuq għadhom jgħixu fihom l-aħħar 3 membri ta' familja aristokratika. L-aħħar 3 taħwa, żewġ nisa u raġel. U il-Sulari huma kollha whorehouses. U dara tifel minn il-Sera Stretta li jgħix ħajja differenti skont ma' liema aristokratiku qiegħed. Mela ma' xieħa l-iktar waħda xieħa li qed tikteb it-tielet testament. U hija għamja u jitiddettalu u jikteb it-tielet testament. U ieħor ma' ex-Monsignor li kien omosessuali and his boy toy. U mal-oħra li hija dina qabel il-gwerra suppost kienet l-istorja li hija taħseb li hija miġnuna taħseb li hija aġenta ta' Mussolini u qed tistenna l-Mussolini jasal. U dana hemm picture fil-ġismu tagħha li bil-mod dal-picture qed jinbidel u fl-aħħar xena jkun George Bush. Beta minni jassa. U fl-ewwel waħda jinbidel f'Mussolini f'Dubinko Mintoff. Fl-oriġinali. X'kienet ir-raġuni ma li ġiet
X'kien l-imparti tal-pudur nazzjonali offendi? Il-qassis, da fatti jiena ġejtu mbagħad imsejjaħ quddiem il-Kummissarju tal-Pulizija, Charles Cluse, kien il-ċensur nazzjonali, u dana bħal-avukat tiegħi kelma fuq l-iskript neħħi di. Da dik hija ċensura statali. U neħħi il-Monsinjur u għamlu kaptan tal-armata. Ma rridx, no, fuck that, man. No, xiex vi tajd li jen t-tixnik di jen, xiex, what, kif, għalix, taqblu mija jisir għatnajt, għax hija din hija kontra Mintoff. Mhijiex kontra Mintoff, di kontra Monsignor. Ma anyway, d-ideja hija li dan kif jeħles minn dawn l-aristokratiċi. Jeħles minnhom. Biex iġib il-qab ta' isfel fuq ħalli jitqaħbu f'postijiet aħjar. Dik kienet is-satira. Meta neħħewni mill-Manuel Theater, kulħadd ħarab. Jiltaqa' miegħi attur jgħid tkellimni xu barrax, jkellimni d-dar. Tema rikorrenti di. F'daqqa waħda tellajthom il-qorti jiena. Il-pensjoni tal-papa tieqaf. Bureaucratic mistake. Waqt li qed iħarkuk jew il-pensjoni nirċievi messaġġi minn ħabbib kbar tiegħi u minn relatives tiegħi. Mario jaqaf għax ġablulu lill-papa jaqaf neħħija l-kawża, neħħija biex jitfgħu pressjoni fuqek qataw il-pensjoni ta' missier. Da taħt Mintoff. Taħt Mintoff. Biżball. Okay? X'tagħmel minna? U missieri hawnhekk jiena ħanajda di nipprova ma nikpix għax kull darba li għal-ħanżira nitkellem fuq badni dmuħ tal-Allaw il-Madonna. Missieri jiġi fuq jgħid li Mario ħadimt ħajti kollha Madonna x'inti tagħmel iqaf għal-ħanżira iqaf. Għalfej da kollu, għalfej. Tlupa, mhux hekk kallimtni int. Mhux hekk kallimtni. Nitlifa l-kawża. Il-papa raġaħa l-pensjoni u jintlaq li l-Kanada. L-imsana kienet di? 1977. 1977, nistja. U x'tagħmel minna l-fatt li fis-sens, alright, ma x'inti parti mill-identità tiegħek li int laburist, imma taħt gvern laburista inti ġej. Il-partit mhuwiex il-kawża. Il-kawża hija l-kawża, l-partit issa jew ħajjimxi skont il-kawża. Imma il-pressjoni mid-Dipartiment ta' Social Welfare biex jaqtaw il-pensjoni ta' missierek ma tiġix mill-kawża. Żball burokratiku kien. Temmen għax ma tidirx li temmen l-żball burokratiku. Għalhekk nistaqsik x'tagħmel minnha l-affari. I was devastated. U minn hemmhekk iddeċidejt li ma rridx ngħix iktar Malta. Ma rridx ngħix iktar Malta, daqshekk. Badna u li forsi kienet l-aħħar deċiżjoni għalija jiena ma flaħtx, t-teddida kienet kbira wis għalija u iddeċidejna naqbdu nitilqu. Żewġna jiena u Teresa u tlaqna. U hemmhekk għamilt l-ewwel sentej ġifieri povertà mill-aħħar. Teresa kienet taħdem u jiena depression nobis bil-qazzitta taħt f'korner u ma niċċaqlaqx minna kull filgħodu, ma stax niċċaqlaq. U mbagħad l-istorja hija li jiena mort għand il-unemployment u tlabthom biex jgħinuni ma kellix xogħol. U dan ġuvnot hemmhekk qal li yes, what do you do? U jien ta' arroganti li kont, għax jiena minn dejjem kont arroganti skont ħafna nies. Skontok ukoll? Skontok ukoll? Jien naħseb li l-ġen artistiku jagħmlek daqsxejn arroganti, yes. Jien għatlu dak li nagħmel inti ma tistax tgħidx. Ħadd mu se jmur l-unemployment biex isib xogħol bħala attur jew bħala direttur. Għalli kombinazzjoni jew kumpanija li qed tfittex editor. Issa dik kienet skem. Dax dalek kien hemm
skema tal-gvern fejn jekk inti timpjega nies in the Flarty. mux in the technical part of filmmaking, all right? Iħallas lek nofs il-paga. Ara kien hemm dil-kumpanija li qed kienet fotti, qed tuża nies professjonali, mhux ġodda. U tieħu nofs il-paga mingħand il-gvern, imma biex jagħmlu hekk kellhom japplikaw, kellhom jagħmlu applikazzjoni l-unemployment. Issa ġara għamilha naturalment xaf li ħadd mhu se jmur l-unemployment biex iġib film in the industry. U għalli għarbla, u jiena mort. Il-karta jiena mort u mort bil-gravata, ġaketta, bil-briefcase. Da kif għatlu li jiena minn Manpower Center, Manpower kien dak iż-żmien, Manpower, għatlu jien da bil taħt da ħaseb li ħażir u għatlu dwar dak ix-xogħol li għandek advertised, assistant editor. Għalli, it's still open. U ħaseb li jien uffiċjal. Meta jien għatlu, okay, I would like to apply for it, u ħaseb li din kienet xi trick. U impjegani. Hemmhekk hekk bdejt jiena l-karriera tiegħi. U minn hemmhekk, within 3 months, kont qiegħed dana kien hemm everyday konna nirċivu il-rushes dak iż-żmien kont irċivi il-rushes. Kont tagħmel fuq it-tertuqa. Kont tagħmel transfer ta' sound fuq 16 mm tertuqa wkoll. Tissinkjom, tpoġġihom fuq il-projector u inti tipproġetta lil producer u d-direttur biex jaraw il-filming tal-ġurnata ta' qabel. Dan s-soltu jsir at the end of the day, wara li tispiċċa ġifieri il-filming wara 12 sija titmur l-studio biex tara ir-rushes tal-ġurnata ta' qabel. U jiena il-projectionist, kont il-projection, u f'din il-ġurnata ġlieda kbira bejn Henry Less u d-direttur. This is shit, what the fuck you think you're doing? U he fires him. Jibat il-kulħadd il-barra, jaffas il-butturi għalli Mario, show me this shit again. Jina, u raġed bdejt. Wow, l-opportunità tiegħi. Insilt niġri ħdej, għatlu Henry, can I talk to you? Għatlu man, I can do so much better than this. I can do so much better than this. Sinsa tan kont nafu, sirt nafu, u rejtu xi affarijiet li kont għamilt minn qabel, kienu ġabu, kien nuriħ li ċertu stejjer li kelli. Sejjaħ l-assistant director, sejjaħ l-art director, għallom, as of tomorrow, Mario's on set. He's directing. Here's the script. L-għada jiġu għalija bil-karozza tattata mill-ġurnata lejli jena l-istudja l-għalla Madonna skript u nara. Zamet kont nafx filmija għax kont rajt il-raxis kolla, ma kien għadhom xi 3 ġimgħat, kienet baq xi 4 ġimgħat oħra x'nifilmjaw. U għawliet ta' 28 sena, nidħol fuq is-set, atturi kollha lesti, 150 crew, camera position here, 50 mm on a track from here, 100 feet to the other side. Actors come from this side and we meet them over here. Bidi-bum, bidi-bim, bidi-bam, bidi-bam, bum, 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 bum. Ma wafx. U għatmaret flura minn dagenar. Għamilt l-ikbar sci-fi pilot li għatkella MGM. Stargate. Għamilt kreajt episodju għall-HBO, 8 episodju għall-HBO, Zos. Unbat ma' Henry għamilt... Dawet nitkelmu fuq flus kbar? Kolla ta' HBO kien xi 8 episodji, around 16, 20 million. Il-set bis ta' Stargate, ma t-sakem bnejna s-set kollu ħadna 4 sound stages u l-estejna biex nifilmjaw kollox. Għam tiġi konna ġaqqa, infaqna mal 10 miljon, għazbis konna għadna bdejna. It-tifla tijaj bħalissa hija producer ta' show ta' HBO, Degrassi jismu. All right? Il-budget tiegħu for every episode is 5.5 million.
meta jiena tkellimt għaw Malta u għat niddejjaq fuq kemm qed nitħallsu, għallu ma tistax tikkonsidra li inti qiegħed Hollywood hawnhekk m'intix Hollywood, ma tistax tikkonsidra għatlu qed tikkonsidra Hollywood. Għatlu ħanajdlek ħaġa. Jien issa ħammur Toronto das-sajf. U ħan id-deriġi episodju wieħed mix-show tat-tifla tiegħi. B'dak li ħajħallsuni hemmhekk huwa iktar flus milli meta ktibt l-10 episodji. Id-diriġejt l-10 episodji, ipproduċejt l-10 episodji, poġġejt 50,000 minn flusi bħala down payment biex nkun nista' nibda nibtib filmja. Iktar minn da kollu. U qed tgħidli li jiena qed nikkonsidra li nnifsi qiegħed niġu Hollywood. Come on! U ta' da kollu jiena qed niġi akkużata hawnhekk li jiena xi paraja. Għaliex paraja? Għax tlajt tajt it-teatru lil Maltin. Kulħadd jgħidli li jiena rġajt qajjem tit-teatru Malti u niftaħar li jiena rġajt qajjem tit-teatru Malti. U isma' il-ħaġa waħda li jiena niġi bojkotted minn dawn in-nies li ma jirrispettawx it-teatru Malti, li ma jirrispettawx il-Maltin. Għalija jiena dik hija badge of honor, all right? Ma mhux vera li huma nies li ma jirrispettawx. Ija ma jirrispettawx, mhux vera, ma jirrispettawx. Mhux vera, mena. Ma jirrispettawx. Qed tikdeb. Ma jirrispettawx, mhux vera. Alla kont sejjer tajjeb, men. Mela. Ma jirrispettawx, għax kollox bl-Ingliż, kollox kemm il-darba tellaw affarijiet bil-Malti daw in-nies. Li mejdisi tellaw bil-Malti. Jiena rajt nies bħal Alex Verlaġera jitkellmu dwar ix-xewqa ta' bojkot, jew li il-play m'għandix tittella. Alex Verlaġera jitkellem bl-Ingliż. Alex Verlaġera qabli l-aħjar ma jagħmlux l-aħjar ma nitkellmux dal-mod grandjus. Imma huwa kittieb li jikteb ħafna bil-Malti. Wayne Flask. Mario Vella. Mario Flask play waħda kiteb bil-Malti u kienet f'Roma. Imma mhuwiex bniedem li jobot il-Maltin u li jobot u kiteb kapitali. Ġifieri mhux naħseb kultant ostja għandek dil-ġgajta f'moħħok li naqra ta' karikatura. Fit-teatru. Dek naqra karikatura f'moħħok. Mhumiex dawk in-nies imma. Għax inti m'intix qed tkompli titkellem fuq it-teatru Manwel, jien qed titkellem fuq it-teatru Manwel. Issa li hemm li jsir il-komunità artistika ma tibdilx il-komunità artistika hija mibjuwa up the ass of British colonial shit. Dik li hija. That's a fucking lie. Dik li hija it-teatru. L-artistrija Maltijiet għandha il-Brikkuni u għandha Edjun u għandha il-Nobling Show. Fit-teatru Manwel, inti qed tipprova jiena mhux qed titkellem. Le, jien qed ngħidlek l-Brikkuni kienu teatru Manwel. Ija żgur għamlu. Fatt il-Brikkuni jiena ċert jaqsa. ċempirtlu l-Mario, Mario ma jħabbilniex, jiġifieri fis-sens li kif jitkellem kontrija ma jagħmilx. Ma nafx għaliex. Imma kont studintu biex nuża il-mużika tiegħu fil-film ħabbilni ħanirbaħ għalli biex imur nitnejjek, ġifieri ma rridx. Issa Fabli ħafna dak ir-raġel. Imma li qed ngħid huwa li n-nies li bdew isejħu għal bojkot mhumiex esklusivament esklusivament l-elit Ingliż l-elit Ingliż li għadhom jemnu li t-teatru għandu biss ikun bl-Ingliż għax huma bl-Ingliż biss iridu jaħdmu bl-Ingliż biss iridu ipoġġu ineħħu Imma Wayne Flask huwa parti mill-elit? Jina, no, ma naħsibx. Ovvjament li le, għalla da diktar. Bridem ir-rabjati ġifieri li jipretendi li jaffi. Ma ir-rabi, issa ma, inta għandek dil-ħabta tħawat l-affarijiet. Tipo, billi tkun ir-rabjat ma fissirx li inti elitist. Mela, Mario Vella elit? No, ma naħsibx. Le. Alex Verlaġera elit. Ma kemm il-darba ġela telaw fuq teatru ma. Żomm il-kontest, it-teatru ma. Ma in-nies li sejħu għal-bojkot mumiex esklusivament daw l-uħut li jinqas naf minnhom onestament. In-nies li rajt jiena fl-ekosistema tiegħi ma nistax ngħid li hemm wieħed minnhom li forsi qed tajt għal da Philip Leone Ganado. Jista' jkun Philip Leone Ganado. Ma nafx xejn dwar ġifieri ma rridx impenġieħ ta' xi klassi snobbies li m'għandix. Għadu kemm tella play bil-Malti, batt l-adverts tiegħu jienu tellajthom kollha fuq il-istess. Allora xi żoppet tajt bro, jekk dadu kif għamel. Mhux fil-Manuel Theater, mhux fil-Manuel Theater tellaħħa. Ma anyway, jien kif fatt tellaħħa. Ġifieri imma għamilt l-ewwel għamilt l-ewwel ġus jieħ fejn bdejt tippunta daw il-kamra Maltin ma jagħmlux. And then you're telling me li dadu kif tella play bil-Malti. Yes, mhux fil-Manuel ma xorta. Ma tara li m'hemmx incongruenza assoluta. Inti meta inti tara l-istorja tat-teatru Manuel minn xi għaddejna daw l-aħħar snin, all right, kien kollu maħkum minn
Min esperjenza teatrali Ingliża. Idea, qed ngħidu, aħna bħalissa qed niddibattu il-bojkot minn sejja għalih. Hija mek bdejna. Meta tħallna fiha di. Inti bdejt ngħid il-bojkot sejħu għalih daw il-klassisti. Issa, u nerġa' ngħidlek, in-nies li rajt jien fl-ekosistema tas social media tiegħi li damet hija limitata, ħadd minnhom hu klassist. Ma ġifieri Mario Vella huwa ħafna affarijiet ma klassist mhuwiex. Mario Vella huwa wieħed mill-aħjar mużiċisti li għandna, ma naqbilx miegħu f'ħafna affarijiet u ma jaqbilx miegħi għax ħlifi maqdarni ma jagħmilx. Isma' wara kollu taf. Qed tifhem li l-idea tal-bojkot. Dina tirriduċi ruħha f'ħaġa waħda. Ħaġa waħda biss. Mario Filip qed jagħmel wisq teatru Malti, jew qed jagħmel wisq teatru, qed jiġi moti iċ-ċans jagħmel wisq teatru. Allura għandna nneħħuh. Dik tagħmel sens għalik. Mhux hekk tat jgħidu. Iva, żgur li hekk qed jgħidu, ma mistux jagħmel hekk. Jien ma rajt il-ħadd jgħidha di. Kulħadd qed jgħidha? Le, jiena sa fejn rajt jiena. 20,000 taf x'inhu ma 20,000, 20,000 x'tagħmel bihom. Naqbel. X'tagħmel bihom? Wanki Tlettik ma mar tal-batru. Tella play, taf x'ġifieri tella play. 6 ġimgħat kuljum ta' 6 ġimgħat kuljum, 7 days a week, 3 hours, 4 hours a day. ħatmu, da mux il-punt. Ma il-fat li għadin naqdaw għamilna din l-ħagġab kollu dwar 20,000, hija ridikola, tiftindura kem daw ma jifmux fit-teatru. Le, jena iktar tinkwitani, ma jena minn da kollu l-iktar li inkwitani li jinti f'moħħok għandek dil-kaballa mill-li nista' nifhem hija fit-tis. Saqs il-Maltix jaħsbu fuq it-teatru Manuel. Tal-Pepe, dak li għajdulek. Il-teatru man huwa teatru tal-Pepe. Għaw Maltin. Intom Maltin. Ma kunx nista' nikkommenta fuq dejja xin kelli l-istess impressjoni. Tal-Pepe? Kelli l-istess impressjoni li teatru Manuel huwa tal-operetti u hekk, sakemm mort nara u naf li ħaniksirlek qalbek sibna żejt. Sewa, dik kienet l-ewwel play li rajt il-Manuel. U minn dakinhar bqajt immur il-Manuel ċertu produzzjonijiet li nara interessanti. Xi ħaġa ħansaqsik hekk mistoqsija out of the blue għax Wayne Flask huwa mhux ħanejt ħabib tiegħi ta' imma taqlalu ħafna l-Wayne Flask u lajtlu f'ħafna drabi, però on the night u jiena kont hemm, so inti ħriġt u qed Wayne Flask din hija l-ewwel darba li kiteb u naħseb taqblu miegħi li Alla jkompli jikteb. Jien naħseb li missu jkompli jikteb, imma ma rridx ikompli jikteb magħna, il-play kelli naqta biċċa sewwa minna u ħada ħafna kontrija, tela fuq il-palk f'sakranat biex jieħu il-baw, imbarazzana immens. Daw ma komplej ma bqajniex ħibib u kompli kompletament jikteb kontrija għax qatajtlu biċċa mill-play. Bħala producer jiena għandi dritt naqta parti mill-play, that's my money. U jekk jiena nagħmel ġudizzju li jekk jiena ħanpoġġija din il-parti u li din il-parti ħatkun ta' detriment tal-produzzjoni. Naqta, jien mhux l-ewwel darba li kont qiegħed ġo film u nagħmlu il-premier tal-film u deħlin in-nies qegħdin nilqgħuhom on the red carpet u jiġi attur mal-familja tiegħu u t-tfal tiegħu, oh how nice, great, u naf li l-parti tiegħu mhux qedem. Le, ma raħiex biċċa. affarijiet. Peress li aħna m'għandniex esperjenza in the real world of film entertainment business. Però Wayne ukoll tkellem fuq xi episodji fejn kien hemm jekk naħseb nistgħu nsejħulhom momenti ta' bullying ukoll minn naħa tiegħek. Il-bullying huwa dak il-moment fejn fi play minnhom pereżempju, ħadd eżempju ta' bullying. Kena play fejn il-set kien disastru. Images li ma kellhom xaqsmu xejn mal-play. Li id-direttur riedhom u li jiena ma kontx ċert fuqhom u bdejt nuri ċertu. Biss bdejna platform. Fejn kellhom jitilgħu 4 fajliet fuqhom. U dal-platform bada sejjerek. Jien ġennint, l-insurance biss jek tiġi jgħatlu l-insurance, ħaneħel waħda tal-Marja Madonna. U għattilhom, rridu l-ewwel rridu iktar fin-nofs.
The producer has the right to do this. Iktar Le, ma fil-nofs- nasibx li u Issa. biex ta' jgħid li kien ikun hemm ħafna għajjat. Mux vera, mux vera. Jasik krem momenti. Jiena, meta rajt timmexxija din il-bicċa, għattilom issa ħammur lanċ, meta riġilura irrida fejni. Immaġinanti. Rajt, tiġi u s-sip għalla Marija Dawin edin, għaddi podġu għammek di, minu l-producer. Darba kważi ġejna fl-ideja fuq dawk ir-ritratti fil-għadni bla ritratti. Ma Mark jagħmel U xaħat li tiddeċidi, Jiena kelli, issa, jekk għandix raġuni, u le, ħagħuħra. Imma jiena kelli niddeċidi. U d-deċidejt li għu, ma rridx npoġġi l-erba tfajlet imperil. U dana mort li korġejt l-ura u nsib. Pilastri biex iżommuhom sodi, imma poġġew is-set ikraħ immens. Jiena bdejt insalli, tajt daqqa ta' sieq, kienet balla konkret, kissirt subajja, u emmek il-rvel, l-art director, għabatu telaq, izgur li jidġu dal-affar. Imma ħanajdek ħagġa, John, tkellem, jek titkellimx ma dak il-ġiġ persuni, 3 persuni li kelli xinajt maħħom, u fl-arti taf li dal-affarijiet jidġu ta' spiss. Ma jkollok argumenti kbar. Come on, l-ikbar atturu, l-ikbar diretturi għandhom stejjer bi għadi. Ok? Imma daqsek ħassib mbagħad 100 times more ta' nies li forsi jisibu l-bajt jgħidu l-ek isma jiena ma' Mario mort tajjeb. Ma bħalissa ħadd mod jaqbeż għalik, man. Ħadd mod jaqbeż għalija. Fis-sens għax kulħadd beża. Naf li mhix kawżalità, imma jista' jkun hemm korrelazzjoni. Le, qegħdin jibżgħu minħabba l-fatt li jiġu ostraċizzati minħabba il-play. Li huma kitbu iffirmaw kuntratt li jieħdu parti fih. Arawh. Arawh. Dil-ħar darba ma' Carlos Battastja li l-atturi kultant jitlu bir-ras għal-affarijiet li ma jagħmlux konsiderazzjonijiet. Le. Biżejja dwarhom. Għamilna il-readings, 3 ġimgħat ta' rehearsal, kull jum kienu jafu. Dana telqu minħabba l-fatt li beżaw mill-kampanja li kienet għaddejja kontra l-play u ħasbu li dera jistgħu jiġu imweġġa. Imweġġa kemm fil-karriera tagħhom, kemm physically li jiġu fil-xaqal ġejjin biex jissuttawna. U anki Philip Leone għal with consequences. ħariġu, we're going to come and boycott li kellhom id-dritt kollu jagħmlu. Kellhom id-dritt kollu u dak hu teatru, it-teatru dik is-sabiħa tiegħu li qed qajjem kuxjenza, qed qajjem sitwazzjoni fejn in-nies se jitkellmu mhux fuq ħanżira who killed Santa Claus jew inkella Sweeney Todd jew inkella il-pantomime, ġejjin jitkellmu fuq xi ħaġa tar-ruħ Maltija dwar il-Maltin f'Malta. Mhux play barranija li m'għandax taqsam xejn. Taqbel li Ganado għalli l-play għanda tiġi boycotted? Kellu kull dritt jajtek, yes. Ok. Mela, feħmur minn hawn. Inta għadek ximkien t-interess li tixtieq tiskopri u tixtar. Kemm ilna għaddejjin għax għalli fil-kas nistaw ngħaddu għax hemm ħafna mistoqsijiet ukoll minn ħadd patruni tagħna mhux kemm? ċassat. Għajdil nadel imnalla għanna mara responsabli. Sa tejjelot. Mela, naddu għal isma ġib li stretta. Wara l-break, dak jiġi bullying. Dinaqtawa. Emxi domandi? Ija, trid domanda importanti ħafna. Trid stretta? Yes. Good answer. Mela, Għara, jena l-iktar ħagġa li tinkwitani dwarek, men, hija din Isek għandek stmerrija għal ċertu klassi ta' nies li automatikament inti tivvillifikhom f'moħħok isek li la darba inti. Kuntest teatrali. Biss. Ġifieri inti tħoss li hemm ġgajta ta' nies li forsi twildu. Ġib. Mawx għalik, grazzi. Fuq strada stretta kombinazzjoni ngħidu. Fil-kuntest teatrali biss. Jiena għandi 3 tfal u 3 granddaughters. Bl-Ingliż inkellimhom.
So, peress li nasib dik l-idea toħroġ mill-fat li mbagħad meta titkellem u naf li ma tix titkellem daqshekk fuq il-politika ma meta mbagħad tajt li Roberta Mezzola hija serb u ma nafx ma Roberta Mezzola. Hemmhekk imma isu Kemm il-darba rrid niskuża ruħi fuq għadik. Kemm il-darba niskuża ruħi. Ma qed ngħidlek li minn Kienet ċuċata, ħanerġa' ngħidlek, kienet ċuċata, ma misniex tkellimtek. Tkellimtek minħabba l-fatt li ħassejtni skont inti ħażin, fajn, li Malta kienet qed tiġi mżabilħa. Kellix raġun jew le, qatt ma misni kelli ktib dak li ktib. Sinattant neħħejta, apoloġizzajt ruħi, ma misnix għattom dak il-kliem. Kemm il-darba tridni ngħidha di għatta. Billes, isma', mela, ħantik ktib. Ftakar li aħna nemnu fid-dialogu hawnhekk. Mela. Ħantik ktib ta' ħabib tiegħek. Ta' Manuel Delija. Dak huwa Murder on the Malta Express. Huwa ktib fenomenali, jiena qrajtu f'tem ta' 48 sija naħseb. But you're baiting me with this, u xek, I mean... Le, qed naddijulek għax... Le, minix, I'm not baiting, you know, bro. What I would like to do is in the same way li jiena u inti ma naqblux u poġġejna u tkellimna u naf li forsi... Kif ma tkellimx per eżempju fuq il-xogħol ta' missierek fuq l-Ispettur Bondici? Jekk tafx nistgħu nagħmlu inħallu l-ġvan jispiċċa sentenza. Nilabu dak l-sport, passa tem favorit tiegħi. Mela, He's good. He's fucking good. He's fucking good. Le, imma l-punt huwa li ma nistax nimmaġna li f'xi punt intu Manuel ħadpoġġu bil-qeda u titkellmu. Però l-avukati tiegħi saħ jpoġġu miegħu. Però naħseb tagħmel tajjeb tifhem il-punt ta' Manuel. Jiena meta bdejt naqrah dak il-ktieb kif page wara page tibda tajt il-Madonna del-mara, tipo di meta se tijaf l-ammont ta' edewa lokali ġganti. Għalix kalla dir edewa? Għax i kienet u bil-raġun għamlet il-kalkolu li il-pajis kien qed jiġi assedjat minn ġgajta kriminali lokali u barranija u la taqra l-ktib. Wara taqra l-ktib ċempilli. Tant kelmed dwar ħafna nies oħra, kamon, kisret familji. Imma wek għenet ħallas il-ħalz mal-bas, jien mux ngħidlek m'hemmx affarijiet li per eżempju, nkunu oġġettivi fuq defni, sewa. Per eżempju, meta kelmet fuq Consuelo, sewa. Meta kelmet fuq Consuelo, u għanet tajt li Consuelo tagħmel daw il-parties, u daw il-parties kienet tkun mużumeċi, u li mużumeċi qed jaħxu, speċa hemmhekk hemm validità ġurnalistika, speċa il-fatt li maġistrat, sekonda waħda, il-fatt li maġistrat qed ikollha relazzjoni barra miżwieġ ma' xi ħadd li qed ikollu il-każijiet jidhru qudiema, mhux xi ħaġa tajba li qdi qed torqod miegħu, sewwa, mhux tajjeb però tipo I find it in bad taste li kienet tajt affarijiet li di għandha sorma qisu xaraba. Allora ti tista' tgħidu l-affarijiet wiela ma nistax nikteb play fej I reference her in 4 lines only. Bro, let's not go back to the beginning of the... Let's not go back to the... I mean, ġejt fi klim, you know? It's okay for her to do that. No, I'm saying I don't agree with it. That's what I just fucking started with. But you didn't ban it. Bro, I couldn't have banned it because this was years before I was even politically active. Imma, trid qisu ukoll li f'Malta daw l-aħħar 10 snin ġurnalista bil-bajt ta' barri bħalma kellha Defnika l-Galizja ma jeżistix u ma naħsibx li qatt se jerġa' jkollna. Jiġifieri meta inti taqra il-gazz li kella, l-intelligenza li kella, l-kapaċità tagħha li toħloq networks, il-kapaċità tagħha li tkun medda kuljum minn nies bħal Henley and Partners, l-avukati tagħha, nies li l-avukati tagħhom, l-avukati tal-Pilatus. This is a woman with huge fucking testicles. Okay. And you have to respect, I mean, in my case, I fucking respect her a great deal. Is she flawed? Are you fucking flawed? Should I judge what you do based on your fucking flaws? No, I judge
what the fucking outcome is. And the outcome is li din single-handedly bil-pulizija għala iħokku l-bajt nexxiela twaqqaf l-istupru, l-ikbar stupru li dal-pajis kien se jġarraħ mir-Repubblika l-Ewwel. Again, jiena ma nistax nitkellem fuq għadi l-affari, jiena ktibt play, that's all I did. Ktibt play that references her as a dana jamlu meta Monty Python għamlu il-Life of Brian poġġew il-libriċ ta' Kristu jisfen fuq is-salib u jkanta mal-żewġ u it was satire. Ktibt. Kull ma milt jiena huwa ktibt kliem. Differenza li l-istat ma sponsorjax il-Life of Brian. L-istat ma sponsorjax di jaqqas. You just said it. No, l-istat grant. No, kien hemm grant. Ma kienx hemm grant biex issir din il-play, kien hemm grant li huma biex flus isiru biex kittieb jitħallas. U aqra jekk jogħġbok issa dak li kiteb Alfred Sant fuq il-tiegħu aqra jekk jogħġbok. Aqra x'qal. Ma inti ma tistax tinnega l-fatt li daw il-flus tal-grant marru għan kittib l-għanti. No. U dak il-kittib għazel li redikola. Il-libertà tal-espressjoni jatik il-dritt li tajt l-paċenzja trit. Pero mux bil-flus tal-istatu. Le, aqra, please. Jispiega tajjeb ħafna. The argument has been made that if there is a public subsidy underwriting MPA's venture, then it should apparently satisfy some preordained criteria regarding what is acceptable or not. Yet it's the same people who supposedly are gang leading among us European values of free speech who are advancing such an approach. I don't get what... let me read that again. So, Il-National Theatre ta' Londra huwa 100%, mhux 50%, 100% li jiffinanzja il-gvern, sawa, okay? L-għażla tal-plays huma dejjem kontroversjali. Explain kontroversjali. Bħal per eżempju għamlu Julius Caesar u Julius Caesar kien Donald Trump. Ija, ma Donald Trump il-president tal-ikbar għalla-nazzjon li għatrat wiċċ id-dinja. U jina ktibt dwar familja totalment li hija totalment ħażina li waħda minnhom hija blogger. Hija defni, bro. No, again, wanki li kuku kienet defni, wanki kuku kienet Ġesu Kristu, wanki kuku kien il-Madonna, wanki kuku kien... Ma għalfej ma taqbaċu tamela bi-flus, għek dijan? Bi-flus ikon għet namela? Le, bi-flus il-grant. Le, skużi, mux għamilta bil-grant għal-kitba, bissu mbagħad il-produzzjoni nofsa tiegħi kienet. Nofsa, imma short time flus il-poplu. Imma ma nixtieqx li għal-gvern, ovvjament ma nixtieqx il-gvern jagħmel ħafna affarijiet. Jekk inti ħatibda tajt lit-teatru, isma' ċertu plays nistista' tagħmilhom. U ċertu plays ma tistax tagħmilhom, min se jiddeċiedi li ma huwa tajjeb u ħażin? Ovvjament l-udjenza. L-udjenza, bravo. L-udjenza. Issa l-udjenza tiegħi dejjem tawni kważi 70. Kważi, imma f'dan il-każ. Le, f'dan il-każ, ftit minn nies ma kienx hemm appror u inti taħseb. Le, aħna rridu naraw għatadi. Immens. Mijiet ta' emails riċevejt. Pubblikament ħadd ma qala di. Le, jekk tara fuq x'isma ta' tidduna li fuq il-page tiegħi li we want to see it kemm in-nies li ddefendewha, mhux atturi jew artisti, nies komuni. Imma u taħseb inti li meta ntedlaħħa issa del-waqt. Ma nafx kux il-Manuel Theatre, ma nafx għadni, għax kif saret il-sunar fuq sara stretta raġat saret il-Manuel Theatre, the last word hasn't been said yet. Ok? Taħseb li n-nis mux ġejjin jaraw għadi, jien najdlek namel 10 shows u nimlewa. 100%, thank you very much. Ġviri kważi għed t-ringrazzjom il-dan nis. No, mux għed t-ringrazzjom, għax palissa jgħat f-situazzjoni fejn finanzjarjament dina daqqa kbira għalija, daqqa enormi. Jina jidi ma naħdem, jidi ma naqla 2 u nofs. U dina kienet li forsi kienet taqlani l-ftidaq xej il-fuq minn fejqijat.
Mux nirringrazzjom tal-fat li għaddej minn dal-bawxati personali jena. Ma nafx miex xin għaddej personalment. Tana hija daqqa oħra kbira li l-jina l-iktar wahda li iktar ħaġa li għadni ma nistax nemmen, li għadni ma nistax. Ma nistax konsidra kif l-artisti Maltin, l-artisti u ma dawk in-nies l-iktar li baqgħu kwieta. U kif taf, the biggest evil is done by those good people who when called upon remain silent. You know I can say that about your situation as well, my friend. Ġifieri. Kont all right li tajt mezzola traditriċi, ma li tajt kit traditur. You're not willing to say it. And I think you're a good man. And you're silent. Għandi ħafna argumenti fuq. Għalli marri għatlek, din għatlek qabel ma ġejt. Exactly, you want to be silent about it. I will not engage għatlek. Exactly. I have engaged exactly, on because other... you want to be silent. No. It's not true. Anzi, tkellimt immens. Konrad Mizzi, kaċċieħ il-Partit Laburista. Konrad Mizzi, jena tkellimtu darba f'omri. Ma nafux. But you choose to be silent. No. You make a lot of choices to be silent. Fejta fl-bqajt silent jien. Fejta fl-ewwel t-xad. Il-mikrofon qiegħed hemmhekk. Il-mikrofon qiegħed hemmhekk. Jiena ma naħsibx li hija ħaġa tajba li tiftaħ 2 days wara l-elezzjoni tiftaħ dawk il-kontijiet. Minħabba l-fatt li, first of all, it sends the wrong message. It's very Mario. Mintix ignorant, bro. U t-tirinet, vera, it raises a lot of problems. L-ikbar żball li għamel Muscat huma t-tnejn. Li ma ċċettax ir-riżenja ta' Keith, meta Keith mar ir-riżenja, and number 2 li ma keċċix lil Konrad on the spot. 2016. On the spot. Daphne would still be alive had he taken that fucking action. Dak żball għalija. Imma saru. Issa saru biħsib ieħor. Ma jistax ikun saru biħsib ieħor. Grazzi, ma napprezza. Ma isma' għaddu għal-patruni jistaqsu. Għandna ħafna patruni li għandhom ħafna domandi. I will not engage in politics. Okay. All right? Imxi. Mela. Saqsu. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Għadu sal-parti il-patruni jistaqsu fl-imkien ma' Mario Filip din miġjuba li l-na Mario mill-Maypole, juma sponsors li għali ħafna ta' dal-podcast. Mill-Maypole jamlu kol issa, sirtna fil-lum, ikellesti potort l-esti ta' kull għamla u kull xorta ta' ħwawar, tomid vari anke ravjul minna li għamlu. Rikotta u spinaċi, ġbejniet tan-naċ, dawk li kunu naqa iżar, una iktar tiġirġ, taġax, prawn and chili, salamun kif ukoll fenek u salsa l-esta wkoll. Għal aktar informazzjoni hemm tim ta' professjonisti li jistgħu konferma aktar dettalji milli qed nagħti jien bħalissa. Apparti li jistawtukom ukoll ħwejjeġ relatati, dettalji fuq ħwejjeġ relatati ma' dieta, forsi inti gluten intolerant, jew lactose intolerant, jew hippie intolerant. Tistgħu iċemplu 22581 better call Maypole. Kif inti mal-hippies inti? I was one. And then you saw sense in my hope. In 1968 kien kont qiegħed Franza. Parigi, konna fil-revolt saw il-studenti, għed nara ħabib tijaj, polizija bl-imbuba jifqalu rasu, dik ħagġa li ma ninsejja. Iveri, jek infatti. Fil-student revolt, indiet, tajt? Ja. Drogi u affarijiet ċuċati li kena ma. Thank goodness ħriġt minnhom. Ħafna grazzi lil Father Peter Reginald Grott li kien joħodna xkultant jaqbad 4 studenti kien joħodna naraw il-sħabna imutu
St. Luke's. Kienu żmien korru ħafna. Naturalment, l-sħabi kollha li kienu ħbis kollha huma nies li bħali xjuħ jgħixu ħajjithom. Imma konna miżled dak iż-żmien bħala youth. Ma kellna idejat li kienu fażulli immens. Imma xnejja. That's the youth, or youth is wasted on the young. Yes. Mela, minant anonimu, xatt anonimu mill-patruni ta' isma' inti taf kif taħdem is-sistema tal-Patreons? No. No, mela. Patreons huma bażikament hemm dil-paġna patreon.com/ġurnmallija. Hemmhekk speċa tista' tissieħeb ma' dil-komunità, hemm skaluni differenti. U skont iskalun l-tażel kollok ċertu għat ta' privileġġi. Il-privileġġ bażiku li hu kulħadd huwa li il-programm li s-soltu jixxandar nar ta' ħamis għal pubbliku. Nistana jarawh il-ħadd. Naħseb da derġa' noħorġuh malajk hemm jista' jkun speċa. U ma jkollhom ukoll mbagħad hemm skalun oħra li jkollhom ukoll l-opportunità li jkunu jafu li ġej mistieden u dak il-mistieden jistgħu saqsuh il-mistoqsijiet tagħhom. Biex nippreparak meta qed li ħajkolli lil Mario Filippa Stoppardi kien hemm ir-rabja sewwa. Però għax il-prinċipju bażiku ta' dal-podcast huwa li id-dialogu għandu jkun miftuħ ma' kulħadd. Jiena ninsisti li spiex ta' nitkellem anka ma' min ma' min ma naqbilx. Li jabdi r-rabja, ma nistax nifhimha. Mela, tlaqna bil-mistoqsijiet. Rajt l-iskript ix-xieħa u ħassejt li hemm riżentiment lejn nies tal-PP/high class. Dan minnu, jekk hu minnu jaf minn fejn nibet dan ir-riżentiment forsi xi ġrajiet ta' tfulija. Tajba jisni. Qiegħed insaqsi għax għandi riżentiment lejn il-ħamalli kitebu u naf li ġejja minn serja ta' ġrajiet fit-tfulija ta' moħqrija u ibbulijar. L-ewwel m'għandek l-ebda dritt taqra play li ma ġietx ippubblikata, inti li qrajt għamilt reat u ma rridx nirrispondik. Kont ngħidu fuq dialogu ostja, bro. No, m'għandu l-ebda dritt jaqra, dik mhux ippubblikata, dina serqa. Meta inti ara xi ħaġa li ġiet misruqa, inti qiegħed tagħti vent għal qatt kriminali. U inti allura inti parti mill-att kriminali. Ejja ngħidu li ħaġa nistgħu naċċettaw li nikkonċedu li ra kien reat kriminali, nikkonċedu li dak kien żball. Fġieħi dialogu tista' tirrispondi. Ma nistax, għax dika hija bbażata fuq dak li qed jgħid li huwa ara kriminalment. Għandek riżentiment lejn nista' li tsejju tal-PP. Għandi riżentiment għal ipokrizija. I can't stand elitism. I can't stand in-nies li jippretenduha. Ma nista' nobot il-gideb, nobot il-għada soċjali ta' nies li jippretendu li huma ħjar minn oħrajn, jew għax minħabba flus, jew minħabba sitwazzjonijiet soċjali. F'Malta dina tiġi rappreżentata minn dak li baqa' fil-kolonjaliżmu, li dawk in-nies li jippretendu li jafu qegħdin jiġħdu l-realtà Maltija tagħhom u allura dawn huma nies li mhumiex nies. Għax mhumiex Maltin għax ma jridux ikunu Maltin. Jridu jkunu Ingliżi meta mhumiex Ingliżi, mela x'inhuma? Huma xejn. Assolutament huma xejn. Xejn fridi. Jiena għext ġo Quebec għamilt sena u nofs nifilmja sensiela hemmhekk u hemmhekk tallimt ġifieri għax il-Quebec ukoll rridu joħorġu mill-Kanada minħabba l-fatt li rridu lil Franċiż, infatti Quebec ma ssibx signs bl-Ingliż, issib biss bil-Franċiż. Idika l-identità. X'inhi l-identità? L-identità Maltija hija ġlieda kbira, ilha sejra minn żmien Mikil Anton Vassalli. U qabel. U l-fatt li inti żeblaħ l-identità Maltija, il-ġlieda għall-identità Maltija, dika hija id-dejjaq immens. Li mhumiex nies ma naqbilx.
Naqbel li huma forsi m'għandhomx identità nazzjonali. John, ma tlekx li mhumiex nies, Le, għatlek li dawna huma nies Le, li ma jridux ikunu Maltin. Mela mhuma xejn mhumiex nies. Allura mhumiex veri fis-sens ta' dak li huwa identità. M'għandhomx identità nazzjonali. Eżatt. Jew forsi għandhom identità nazzjonali apparti. Tiċħat l-sin mis-sirietek qed tiċħat l-identità tiegħek għax int l-sin jagħmlek. Il-pajjiż l-sin jagħmlu, issa aħna għandna l-Malti u għandna wkoll nistgħu nitkellmu bl-Ingliż, hemm nitkellem bit-Taljan, nitkellem bil-Franċiż, hemm nitkellem bl-Arbi. Imma dak li għamilna aħna mhux meta nitkellmu bl-Ingliż, dak li għamilna aħna huwa dak meta aħna nesprimu l-identità, ir-realtà tagħna f'kuntest Malti. That's ġifieri se tagħmlu billi tikteb bl-Ingliż. Jiena kelli naqra minn daw mela, naqblu li mhux kull min twielet f'għada soċjali privileġġjata huwa by default elitist. No. Ekwa, qed naqblu. Naqblu wkoll jew insomma nista' ngħidlek l-esperjenza suġġettiva tiegħi fil-fatt dal-aħħar kont qed nitkellem il-Chris Pereġin u fakkartu fiha. Jien niftakar darba insomma daw żminilu l-Love in Malta kienu ċempluli qabel l-elezzjoni ta' 2017 qalu li isma' tagħmlilna le mhux hekk qalu would you do like a rap song for us in Maltese. Imma vera, jitkellmu bl-Ingliż, Jew Pereġin. Pereġin. Għaddi kem ċempiltlu biex najdlu proset fuq il-kampanja li jgħamil, naħseb kampanja tajba kienet. Dibattibli, ma nafx bħalissa, imma l-punt huwa li jiena from the structure of how to conduct a campaign. From the communication standpoint. Kienet tajba ħafna. Għadni rrit namlu dak l-audit. Imma l-punt huwa meta ċemplu li jiena kelli ħafna minn daw ir-riservi ta' daw għat-tanising bitkellmu bl-Ingliż marru St. Edward għandna San Antonio u hekk. U speċta kelli ħafna minn daw ir-riservi u daw l-antipatiji spiex ta' ma nafx. Jiena kont tifel twilit braħa ġdid. Biex taxxaq l-ostja il-Marsa Sports Club ma kienux daħluna xaħna minn raħal ġdid għax Marsa mluħ tagħhom. U ovvjament darba niftakar l-ommi tibki għax ma jridux daħlu l-atfal Marsa Sports Club, ġifieri di xi ħaġa li tweġġa għaddi sal-lum tweġġani. U allura jien mort b'ħafna preconceived notions li dal baħ jipprova jesplojtani. Poġġejt miegħu u sibt bniedem kompletament l-oppost ta' dak li kont qed nimmaġina. Poġġejna bil-qiegħda, bdejna nitkellmu u bdejt nintabaħ li minkejja li da għandu l-isfond soċjali tiegħu mhux kompletament, ma ħafna differenti minn tiegħi, fuq ħafna affarijiet kien hemm ħafna common ground, things that we both cared about. U ħriġt minn hemmhekk, niftakarni noħroġ minn hemmhekk, ngħid iżob men kemm ili nċaħħat li l-nifsi minn amicizji li setaw kienu ta' valur purament għax tajtom dari għax rat għandi ħafna ħbieb li huma bissi jiena l-ikbar problema li għandi f'dan il-każ huwa li naf li sa 50 sena oħra il-sin Malti ħajsparixxi. Ħajsparixxi minħabba l-fatt li issa l-ġenerazzjoni tiegħi għandna dawn l-idejat, jien għandi 71 sena, issa ġifieri I'm an old goat. U qed nara futur ikraħ ħafna għall-sin Malti. Qed nara futur l-lum ftit li xejn nirrispettawh artistikament qed intuħ bis-sieq. Jiena provajt ukoll u f'dak li kont qed nikteb u f'dak li nikteb ukoll għat-televiżjoni naħdem immens biex il-Malti jkun mirqum u meta nara that this is a losing battle jaqbadni l-biki u l-istmerrija toħroġ u l-frustrazzjoni u d-dwejja toħroġ fejn qed nara għax il-Mal qed ngħidlek John il-Malti tant u fatt hekk bqajt hawnhekk jien għax il-fatt li għamil dak il-films kollha bl-Ingliż u ktibt bl-Ingliż u issa l-fatt li qiegħed hawn Malta tikteb bil-Malti libertà assoluta li qatt ma kelli f'50 sena u li tikteb bil-Malti u l-Malti jtini il-possibilitajiet kollha li jtini għal-poeżija, għal-onomatopea, għal-ħoss Malti kif
il-ħoss tiegħu stess jagħtik il-sinifikat ta' dak li tittajt. Tant huwa rik. U li meta naraħ jiġi mżeblaħ, jiġi majjar, jiġi mitluq. Meta tajt, xina l-esperienza tiegħi kienet pjuttost il-kontra, ġviri, nasib il-fat li jena nikteb bil-Malti u l-fat li jena dal-podcast immens bil-Malti. Xandru, naqbel mi għakem, qbilna fuq Wanker. Le, imma il-fat li nikteb bil-Malti u l-fat li dal-podcast jittella bil-Malti, naħseb il-raġuni għalfej sib daqsek konkurrenza, daqsek popolarità. Anka għax il-Malti nużawh dejjem b'mod naqra aktar nippruvaw fantazjus, mux sempliment ikun merqum ta' mux tipo anka li nużaw ċertu lessiku ta' triq u mbagħad inżewġuh ma' lessiku akademiku, naħseb dan Infatti l-lessiku akademiku huwa l-ikbar ħaġa problema li għandna. Jiena niftaħar li ngħid li l-kidba tiegħi kollha hija popolari. Ma naħseb kirba li naħseb mawx bizzejiet impenn strutturat. Ifimni, jiena mi qed ngħid xejn kontra il-fatt ta' neċessità plays bl-Ingliż. Minux qed ngħid xejn kontrihom daw. Anzi jien ngħidlek li għandna bżonn plays bl-Ingliż. Imma mhux plays bl-Ingliż biss. Fit-teatru tagħna, jiena it-Teatru Manuel huwa u il-post fejn ruħi tistrieħ. Hemmhekk inħossni rrid intih kollox it-Teatru Manuel. Tant inħossni ferħan bih. Ma nistax nifhem kif nies ma jiġux biħġarhom għax tant hija esperjenza tal-għaġeb. Imma meta din l-esperjenza ix-xammar imneħera tajdilhom isma' intom ejjew imma ma tistax iċċabxbu bejn moviment tal-orkestra wara mhux sew. Kulħadd krib xi ħadd li imur iċab għax oġbitu bit-mużika. Fuck off! Fuck off! Ta' xil paċe. U din hija l-attitudni. Jekk inti ma tiġix tara l-plays ta' Ibsen bl-Ingliż, plays mill-Ingilterra, inti m'intix kapaċi. Bil-Malti, in the Maltese, no, yeah, I don't see plays in the Maltese, but because they are so stupid. Uħudu fejn ma jara xemx. Come on! Dini l-attitudni. Ma jena, tafxini, il-problema li jena għadni għatmalt għajt ma xaħat li għalli daw l-affarijiet. Ma laħi, minti xattejx ta' Sabaħijiet, jiena ma naħsibx li daw għalu daw il-klim, hija l-attitudni kif tiġi, hija l-attitudni. Per eżempju, Times of Malta jila ma. Jiena nsiġu l-kontra, nies li għajdu li I wish I knew more Maltese, ħalli I could follow you better. Sometimes kaxaturi I have to wash it. Madonna 5 times to get everything. Għawnek, wida il-Teatru Manuel. Ġew l-eluf jarawna. Tajba, zomma xanna il-majestru għawek tal-Pepe. I qualify? Could I pass for an Edwardian? I would, Okay. Mela, next one. U naħseb ma di wġibnija, xon bajjada. L-ħar bieċa interessanti. Mela. Għadek temmen ċertu gidbiet li ġew inventati mill-propaganda tal-Partit Laburista, bħal meta vintaw li Defni qalet li tixtieq it-tfal laburisti kollha jmutu bil-kanċer. Le madux. Le inti u li qed jgħid. Il-kelma dak il-lajn ġiet imneħħija. Għax inti m'għadekx temminha dil ħaġa. Għax qaluli li mhux vera. Imma għax inti m'għadekx temminha. Ma naħsibx li vera, no. Ma naħsibx aħna ma nagħmelix, yes. U jekk ma dekx temmen dan il-gideb li ġili erġajt propagajt inti stess u ġal-gideb li proponajt. Promotajtu. Promotjajt. Illum il-ġurnata jiddispjaċik ta' dan l-ġir? No. Ma jiddispjaċik li propagajt il-gideb? Ma proponajt gideb. Fejn li ma gideb proponajt? Ta' tfal tal-kanċer. Ma it was not done. U għet jgħajt għal-meta kont fuq xarbank. Fuq xara banketta. Fuq xara banketta, eżattament, fuq xara banketta. U jiena għat dak li għalu li għalet. Issa jiena meta f'dil play, ok, id-deċidejna li deħħu għal-play. Il-kelma, infatti għada fuq l-iskript, ma maqtuwa. Jiena ma nistax, jiena ma nistax niġi dedikat fuq il-kidba
tal-iskript, għax skript sar-aħħar ġurnata kienet baqa' 4 ġimgħat oħra ta' u fuq ta' biex nkunu ġusti ma' senjur fuq ta' Mezzola wkoll għall iskuża ruħu. Mela. Bro, minna ħatana, ħantik il-card blanche, open floor, open mic, it's all yours. Għax aħna minna ħatana aħna l-esti, ġvijek issa tixtieq taqla li naqaħara, inti fidejk. No. L-għenet, proset għal kull min jessapportja dan il-programm, hija xi ħaġa vera tajba, li għanna n-nies in the business community li għedin jappoġġaw shows bħal da, jalla jkun hemm iktar. Jalla jkollok iktar, anzi jina wkoll kont wieħed minn dawk li għad li importanti li il-gazzetti jiġu mogħtija subsidies, importanti. Il-Times, il-Malta Today, il-Nazzjon, hemm bżonn li dawn jibqgħu ħajjin. Bħalma nemmen li hemm bżonn li jkollna oppożizzjoni totalment sewja, m'għandniex oppożizzjoni bħalissa. Naħseb naf kif ikollok laqwa oppożizzjoni, ma anyway, that's something else. We're taking requests. Ġifieri. We're taking mhux requests, suggestions. Freudian slip. No. Il-fatt huwa da. Please, don't go that slippery slope of telling the artist what to do. Tart kellem bl-Ingliż ġus. Għax meta tibdew fuq dik in-niżla biex tarġgħu titelaw minna ħatkun diffiċli wis. Jiena għandi 71 sena ma tantx baqali wis, jekk inkompli sejjerek ma tantx vera ma tantx baqali wis għax ma niflaħx iżjed. Dawn id-dwejja u dan il-disperazzjoni li tqum fil-ħodu b'dik il-depression enormi li tittaqta u tieqaf. Biss ngħidilkom ħaġa, żgħażagħ. Taċċettawx li tiġu imwaqfa mill-ħsieb. Ikun xikun ħsieb ġid biss jagħmel. Għax bil-ħsieb ħajkun hemm id-diskussjoni. Kif kien hemm id-diskussjoni fejn qalu li isma' di mhux vera qalita ta' dina, jiena rid iweb estraġi. Li vera qalita vera x'qalu min qalli demmen fih. Li Mario mhux vera ma m'hemm xejn sib ipprova jtna nfittex f'kol ma sibtiex. Imma foxxomkom, liba foxxomkom u liba dis u liba des kien hemm. U dak li kwotajt jien. F'kuntest, kien hemm. Dak li ikkwotajt jien. Barra mill-kuntest. Dak li kwotajt. Dina għalitu karattru li ma kellu x'jaqsam xejn ma l-verità ta' x'kienet Carovana Galizja. Jiena hawnhekk nagħlaq. Attenti, qegħdin tilabu bin-nar. Artisti, kittieba, atturi, shame on you. Shame on you all. Intom li suppost titelaw fuq il-palk biex tannu l-anja tal-verità, l-anja tal-libertà, l-anja tal-dak kollu li huwa sabiħ, dak kollu li huwa intellettuali, dak kollu li jista' jiġi maħsub liberament. U li tagħti intom fallejtu, il-kol kemm intom. Fallejtu bil-kbir. Ġietkom is-sija u fallejtu għax mattu xejn. Mela. It's a big, it's traġedja. Fortunatament, eġet ftaħt il-kodba. Jiena napprezza li inti le ma ftaħ il-vitu. Ma jiena napprezza li inti tista' tgħid li żobb trid bħalma bdejt fil-bidu, bħalma anka saħaq Manuel Delija. Però trid tqis ukoll il-kelma li dak kemm kien jitfok il-ħabs. 20 sena ilu. Kien jitfok il-ħabs. Bro. Għax għadtek il-kelma. Bro. Mela. Il-verità li inti tista' tgħid li żobb trid għax di għall-grazzja tal-ħanin Alla, soċjetà ħielsa, u jien nista' ngħid żobb 15-il darba. U ħadd ma jistgħmel żobb. Mhux 15-il sena ilu. Issa.
Da mhux awtomatikament jinnega il-fatt li nies bħali jistgħu jgħidu inti di tittamilha. Imma aħna ma rridux li tellaħħa fit-Teatru Nazzjonali, jiena għandi kull dritt nesprimi il-ħsieb tiegħi f'kuntest demokratiku diment li ma niġix nivjolentak, diment li ma nibatlekx il-pulizija d-dar biex jarrestawk ma tkunx tista' tagħmilha, diment li l-istat jilleġisla kontra din il-play, mela semmek jiena komdu. U jiena komdu ħalek għalfej. Għax jiena bħalek, jiena nirriskja. Jien nirriskja għal-fluq daw n-nis kollha għalla daw mhux kollha l-patruni ħalsom. Amma il-bqija daw flus. Da kollu li qed taraw hekk, da kollu investiment. Issa jiena naf li peress li ngħix li jiena xogħli fil-ħajja pubblika. Naf li jaf ikun hemm miċ-ċans fejn ikun hemm public outcry. L-sponsors dik jgħid li thank you ma no thank you, Love in Malta jgħid li thank you ma no thank you, u jien nispiċċa irrid nerġa' nibda mill-bidu. Għalfej, għax jien nirriskja men. U għalla bibżobbi li nirriskja, u li kieku ma nirriskjax, għalla mmur f'kantuniera u mmut. Għalhekk inti ġod malija? Għalhekk inti ġod malija? Jiena mhux qed ngħid li m'għandhom ħadd qatt ma jingħad m'għandhom ċans daw jgħidu kontra. Jiena li qed ngħid huwa li n-nies li suppost tkellmu għall-libertà tal-espressjoni, mhux jekk jaċċettawx il-play jew le. Il-libertà tal-espressjoni għalik biss. Le, anki dawk li ma qablux mal-play, misshom ħarġu hawnhekk ħareġ xi ħaġa favur Chris Gatt li qal li dan kellu il-kontrat. Dil-play missa saret. Bella, fuq dik il-nota ħajkolna minn hawnhekk mor nġemplu xi ħadd minn daw biex ikollna naħa l-oħra tal-munita. Mela, Mario Filip nittama li it-taħdida minn kejl kienet imqanqla kienet waħda soddisfaċenti. Għalija ħafna, nispera li kienet għalik ukoll. Għal-Matthew kif kienet? Ħadd ma interessa. X'inhu? It-tieni darba strike 3 u xebba ħadida. Mela, grazzi l-kulħadd, mela, grazzi wkoll il-ħbib tagħna daw l-intrapriżi li guys mingħajrhom dal-podcast ma jsirx, nittama li tifmu li l-kontribut tagħhom huwa xi ħaġa li jsejjes dan il-proġett għal daqstant fejn tistgħu iżżuru l-azzjendi tagħhom, tagħmlu użu mill-prodotti tagħhom, aħna napprezzaw ħafna. Grazzi lil Maypole, lil Derek Meets, grazzi lil Free Hour stretta, oġbitek li stretta jew? Tal-aġeb. Għad ma kont ħatta dira birra Maltija jew xiex? Birra Maltija mela jagħmel. Tal-aġeb, vera tajba. John Borge Barte, da sajf nifqaw is-suq, bro. Mela, grazzi wkoll il-Kutriko, il-Garmin, grazzi l-E-Cabs, State of CPD, Shoulder Compliance, ser tajb dak il-blog, bro. Ġobni ta' dentista ġbitni. Grazzi l-agenda tal-ktib, nittama dak il-ktib taqraħ men. I will. U ċempil li wara. Grazzi l-Positive Vibrations, grazzi minn qalb l-iston kull fwiet ħat kollu bżon kilwa il-patruni tagħna. Leġendi kbar intom. Biex tinaqdu mal-komunità tal-patruni, patreon.com/John Malija, Facebook, YouTube, like, isma vera tuna dik l-ostra like għax sit l-algoritm, eccetera. Grazzi l-kulħadd għal darbohra, grazzi Mario Filip, għax fejt mut id-diskussjoni hemm tibda l-violenza u l-violenza ma jirdaħat. Dan il-podcast jiġi mxardar ukoll fuq il-Love in Malta. Saħit. Ciao.